Għala passaj. Għax kli pali. Għalek, il-problema ta' dal-pajis xnu. Għalek, ma' tiċ kun dirett, għanku dirett jen. Għedin f'kon ma' l-oħrajn. Mela daw, għatmu sa' jisibu xej, ma' nistan u b'għaw Għal 5 snin, il snin. L-tinkwitax, għax n-nis li xolom li u man karigati, bli jisibu, jekkemx fil-fad dak li jinti jettajt. U ħajċek ma, imma fil-verita, ma' kienxem, ma' kienxem, u xġara, u xġara.

il-moralità huwa huma dawk il sett ta' valuri li persuna jissottoskrivi għal-jom mill-punto di vista tijaw. Mela jena nistanajt li huwa morali illi jena nsemmi persuna illi ma ħajja xajja f'tal kontest. Għalix, għos Possibilment, etnajt l-ekek, għalix il-valuri, il moralità l-sawritni, il ġabitni f'dak l-istat. Ma' xosniċ kom, s konna kena differenzi gbar ma' situazzjoni bidlet għallu għallura jina rrit nir-regolar u Jista' jkun il-moralità tiegħu il-punt tal-prinċipju, il-libertà tal-espressjoni. Mina naf il-valuri ta' mill morali na se Il-valuri u morali huma. Huma konnessi ma' mhumiex li xulxin, però L-ispettru jri, inti ma temminx li hemm moralità assoluta. Jina għawna min javvanza t-teżi ta' moralita universali. Fil-verità jeżistu valuri universali li jena ma nħollokx ġodar u niser ek dik hija moralità universali, però ja riflessa koll fil-kodiċi legali u għall-ħars ma kienx hekk għaliex kieku kaos f'dan f'soċjetà il-mod li inti aħna nsuq fuq in-naħa tal-xelluk mhux tal-lemin. Dik ukoll minn nafis hija huwa valur. Ija kostatazzjoni. Lej, dik mod kif morganizzaw is sistema tal mux mjiz deċizjoni morali. Għadiz, għal x'inti fl-axar mill-axar ma trit, illi n-nisem barra, għal-fini tal-ġit komuni, jkunu sejf. Mela, id dan tu morali. Kull aġir it boils down, it boils down to it's morality. It's informed by morality, Issa. it's an action informed by, tipo, li notlok, look, per mm. eżempju, not no, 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 no. um, ma notlokx, għax il moralità ta' li ma noqtolx. Li il-fat li noqtlok, għazzjoni, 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 għad... għazzjoni, għazzjoni, li għazzjoni, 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 Għad għazzjoni, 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 illi tantu ma' accepted notions, tant illi u ma' tried and tested. Illi mm -hmm. u can't counter them, jennaf li jihet ma' juqtolx. Għalmenu fil-ħajja ma' juqtolx. Ġis-saddin n-diskutu kol fuq il-jak il-ħajja ma' ta' tibda. Il-ħajja tibdiġ fil-ġufu, għallura għaw l-argument, jisma' dakwaqtilu kol, il it ma' ma' nix tiqximurur. Illi jena ma' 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 nitħolx ġodarek Illi jena, jak inti għandek ma' ma' nisraġġaw il-ekx. Ta' jep, nozzjonijiet illi jibdew mill-valuri il-li soċieta ċivili, ċivilizzata, tritt t biex ikolla l-ordni u mux il-kaos. Pero biex imbattan għamillom sanzjonabli, t-intervjani l-liġi u tabbina sanzjoni penali ma dawk jekk ikonemnu għaz ta' dawk ta' dawk l-azzjonijiet. fl ħar mill-axar l-liġi ta' għana l-moralità ta'n l-Maltin l-lum fl-2021. Il-liġi ta' sebajniet kienet rifletti il-moralità tal-Maltin, kif kienet dakinar fejn relazzjoni bejn żewġ gejs kienet moralment moralment disputata u għallur anki legalment kienem sanzjoni. Illum dak l-aspet tal moralità l valur fil-2021 nara għmod differenti u l-liġi adattat. Issa, mux kull nozzjoni ta' valur, ta' moralita ija riflessa fil-liġi, pero dak li huma bażiċi, dak huma riflessi. U memm diskussjoni. fuq ma' bdej ma' tabbina ma' l-kodiċi legali, bdejt titkellem piu fuq il- relativizmu morali. Ekku. Sewa, il-relativizmu morali, għandu ħafna sfumaturi, sewa, so, il-relativizmu morali jista jkun anke wieħed uh, il-komputazzjoni il li kun qed jagħmel tkun uh, isma' għandi ċertu moralità li forsi sawret nebi għall-familja. Però issa li ġejt situazzjoni fej aktar jaqbilli din il-moralità nitfaħha fuq li xkaffa un-applika moralità oħra,

li ma faluri, jina nissottoskrivi għal. Em ta' valuri oħra, em setta valuri li huma setta morali, le, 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 morali li huma aħjar minn oħrajn biex ikollna soċjetà aqwa. Ara, em dawk il dak il-vaw, em dawk il-valuri li li sallum, we cannot do away with. Ġivin ma nistawx nippermettu l fit toroq Il-gideb, il-gideb nistawna permettu. Ara, il-gideb, ironikament jina għet minn dawk il-gideb i'm not comfortable ma' ma' l i'm not comfortable però um, sfortunatamente il-leġizlatur għal-kem il-verita hija xaħġa li fil-femati għaj moralment għandu jkolla and that veri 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 high mark jidher il leġislaturi ma żmien mhum iġda takkaniti ta' kaniti fuq dan jet ngħid. Ġejta t-klassi politika. Il-leġislattiv, il-klassi politika. Il-klassi politika mhijiex mhijiex morali ta' għandna klassi politika mhux morali. Speċifikament fuq fejn titħol il-gidba fuq il-gidba. Mela qan. U ħanajdek għaliex, ħanek għaliex. Għaliex meta ġejna għaddunkwe fl-aħħar snin, il-politiċi tagħna preferew illi għaddirittura jeliminaw il-libel kriminali minn dan il-pajis. Ġifiri jinnik dafuwek. Saftit ilu tant kellna l-qalbna il-valur tal-verita li huwa kunċet morali illi weġibna l-dak il-valur, jew konna nweġbu għal-dak il-valur, billi kellna l-liġi kriminali ti penalizzak jek Però Pero għal-raġuni oħra, jgħu għal raġuni, raġuni dokumentati illu, il-klassi politika d-deċidiet li t-neħil li bel-kriminali. Al-moment, Robert Mozumeċi, s-sib li għassib na' fuq dan il-podcast u tajli, id-deċidew li jikdbulna fuq il-Panama, id-deċidew li jikdbulna fuq il-Montenegro, id-deċidew li jikdbulna fuq l elektrogas Dawk huma ma' nasib id-deċizjoniet li għamlu li sawru moralita ambigwa kem f-pajizna, kem fil-kamp taħħom u kem fil-pijet tal-pajiz. Għandek inti biex biex u biex tajtek, jider il-li biex tajtek, għandek sensira ta' fatti fidejk, il-li nti għasartom, għed tasal din il-konklużjoni, publiċi tal-fatti, publiċi tal-fatti, għed tasal għal il-konklużjoni u inti ħadd pozizjoni Issa, dwar tistatajt kul majetli, kul majetli. Inti, għasab kun sabewo li daqsi, illi proċeduri sa mux fil-kamp morali, fil-kamp legali. U rridu nistennaw, u rridu nistennaw l u rridu nistennaw leżitu, leżitu, tadan kollu, għalli xina nkun konvint, Jiena nkun konvint, u jiena ġelus ħafna ċertet sa legali il ġela darba ġelus għal ċertezza legali. Ġelus. Ġelus, sostjene. Ġtejt Ġelus, ma le le le, ġelus. Tejra għal ċertezza legali. Le le, ġelus. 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 Nejra ċertezza legali għax it-tieħ ċertezza legali. Bravo, bravo, Grazzi naprezza. L-go bravo, jikber bravo, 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 nara il-kors kollu fil-proċess kriminali, nipreferi. U naħseb da muxin bes, imma il-maġġoranza tal-poplu malti, għal kieku il-maġġoranza tal-poplu malti, mux ma naħsebx il-li fil-dawl tal-dawk il-fatti li kifett inti u maħs posti għal-kullħat biex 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 l-istess l-istess partit fil-gvern. Iġveri d-dana fl-2017. Fl-2017, fil 2017 Dak li għadek kemint, kemet tint, kien dokumentat mod ċar. Jien niftakar l-papati għak b-mod artikolat, mod kif kif jaf jispiega u li dan, kien l-affar kien jispiega u U ma barra l-papati kien kienem politiċi uħrajn fl-istess partit nazjonalista, kienem bloggers, Innis samawom dawn l-affarijiet. Pero jidder illi għatiridu l-ħin biex jiddaċifrawom. Issa, il-moment li kun ċerti. U ta' sepp inta' t dawn l-affarijiet ju. Kif? Għamin nejnom fl sens. Meta matux pozizjoni fuqom. l rejina il-pozizjoni t-tejn ċin il-pozizjoni nistenna il-kors kriminali li U najdlek. U danna iktar u iktar. U inti, u inti naħseb voli u fl-axar wieħed, tnejn, tlieta, sitta, seba' politiċi kollha kwitid. Kolla kwitid. Ma qudiem dan kollu, ejja nistennew le biex ejja nistennew il-proċess kriminali. Għaliex għaliex Kullu wieħed minnha jista' jagħmel is-suppożizzjonijiet tiegħu. Kullu wieħed minnha jista' jasal għall-konklużjonijiet tiegħu. Però jiena kif nista' jien jiena ngħid li il-politiku A jew il-politiku B huwa korrott. Meta dana għadu għaddej Jaddu azbeda. Di procesi. Ejna, jek saj kunem il-proces, emm' inkest magistrariali. Nistanib la? Emm' inkest magistrariali. Jek da u l-inkest magistrariali... Iqtaj da għal-ħal-punet. Jek da u l-inkest magistrariali mbati għatu l-ok kompilazzjoni għal-kompilazzjoni kriminali, għal-proċess kriminali, mbati għad jara. Pero sa' da kiel punt, jina, viniġ f'pozizjoni li najt,

Beddin ħames kumissarji sitta. Kenna Economic Crimes Unit li d ħalli ma nafx kemm il-rapport mill-FIU fuq il-ġismu. Kenna assistent kummissarju li kien qed l-ebdensis flows rojs ta' xi li apparentament huwa bċi li xorta ta' mhux xi xorta bittil ta' Refnikar wana Galizja b'dak li mhux U um, uh, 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 bosta affarijiet uħrajt, mela, bħalma ta' inti, il-proċess ġudizzjari jibda bl-investigazzjoni. Mm -hmm. Kif jistajkun jiena jkolli ċertezza legali, meta l-ħames meta suppost nġabret l-aktar evidenza, l-aktar evidenza, il-files tremew, il-kommissarju -il jimbidel l-assistenti il -il kommissarju korrotti, t-nej, kif jistajkun, ta ma taħsibx, ma taħsibx li f’ħamesnin l-evidenza ġiet il-madbola ta' mitlufa, mixtrija. Issa jiena, dal-poplu, dal-poplu, rob, għal-seklu, u bdi mux, mux iperbolik, iperboliku għawek, għal-seklu, mux sej kollu ċertezza legali, ma jistaxi kollu ċertezza legali, anke, anke għak Anġlu jideċi, jisma jiena ħana bot nafas il-gas. Min ġara dal-ħamesnin, min fejra mew xiex kifu xfatta aktar minnek, aktar minnek, il rizorsi huma li huma. Inti tafa, taf daqsi, mela, magistrat fil-ħodu għet jisma fuq, għet jgħamil inkjesta, inkjesta maġisterjali, waslu l-axra, saħħu għet jisma fuq fu daw l-ħames grammi għid, għet jisma l-dakin għabat jġbet il-kok fil-batrum, bla bla. bla. U dal-magistrat mandu lebda stħarriġ fu daw l-strutturi kumplessi mad-dijan kolla, ecc. Muna biex Għandek raġun. Tu, da, overwind. Il-inkjesta tal-Pilatus, għaw, xilija tal-Pilatus, taf għal fejda mad biex toħroċ. Għajd l Taf? Għajd l-jend. Għax kienem 500.000 dokument xieġi fermat mil-ġudikant daw it-tip ta' strutturi qed jagħmluha impossibbli. Ġifieri diġà nafu li daw qabel ma beda ta' kollu, aħna konna f'post l-aktar rati l-lenti fl-Ewropa. Sewwa partikolarment meta sekonda, partikolarment meta niġu għall-appell. Issa, daw partikolarment ejja ċerfina daw il-magistrati, daw il-ġudikanti, kienu diġa għedin overworked. Mu miex daw daw l strutturi man l laundering bank fraud, eccetera, eccetera. Et jikompetu, et jikompetu ma nis li għandhom endless resources. Sa' u għadaw, jikompetu ma għanna bankieri ranjan li jgħasal il-flus għal-Maduro, bin Da' seta li arrestaw l-Amerika ġi uh, ħati u bxi motor nexxi li għarfe. they are competing against huge and huge uh, powers. Fl-istess ħin għandek poluzzija li tiprofa kem tiprofa, speċta l-Economic Crimes Unit issa zidni għab 400%, issa kem ilu għanna 4 xur, 5 xur, Accountant um, accounting forensiku on the job memx, memx, f pajis li għaddej minn dakollu, minn grey listing, etc. eccetera. Et Iżviri, we're dealing with five years fej l-evidenza se taġġid tempered għanna blu aeroplani tal-karta. U, eh, Gross l-MFSA, l-MFSA, l-brain ta, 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 train li għaddej minna l-MFSA. Iżviri, jek, jek ti fil-Jobs Plus u tara kemmem post l-MFSA, u l-MFSA maz di il li budget, għansi jidir li li t-naqsit il-a, ta' suppost l-watchdog għal krimini finanzjarja, kif jistajkun, kif jistajkun, you have, għandek daw iż-żewġ fatti, li jumma fatti, u fl-istessin kollok ċertezza legali. Għalix, nerġanet, l-inkjesti maġisterjali, dejri il-magistrat, Għidli fuq l-evidenza l-ewel. Għidli, il-magistrat inkwerenti naqbel miak, mux neċessarjament li kun jew li tkun guru fuq auditing, accounting, ecc. ċetra, din jew dan ikun avukat u emm il-probabilita li dak l-avukat, il imbazzar magistrat inkwerenti, il knowledge tijaw fuq il- mekkanizmu um, <coughs> fil-floating accounting, etc., jekun minimu jekk ma jekun ġizilċ. Għalix, għana bħala avokati ma nitalmux fuq in numri jew il-mod kif inti tamel accounting u reconciliations u għaffarit minn daw, dik mi il-linja Li jġri effettivament, u nċaġa li ma mħamilċi referenza għalija, u il maġistrati inkwerenti u liberi u għek iġri il-li appuntaw esperti li huma għandhom fiduċa fjom. Li kunu esperti indipendenti u ma jkunux esperti li kunu jiformaw parti mill-istituzzjonijiet prezenti. Ġifiri kunu esperti indipendenti għaliex l-inkjesta tkun waħda indipendenti. Ġifiri il-mod kif pinġejta għanti. Il-istituzzjonijiet. Ġifiri għanna ħamessnin evidenza li puf baħbum ħazmaċ feħ. Inti bis-serja. Ma lix tajtek. Għax kellna nerġa' repeti. Ħames kum sajl inbidlu. Nafu nafu li li għandna da l-aħħar wieħed tal-fenek kien ħamsa kienu? Ħamsa kienu. Da tal-fenek kienet qed joħroġ għandna jkollu mal-ġwejja. Kellek korruzzjoni rampanti fil-korp. In-nies li suppost qed jiġbru l-evidenza jew ma ġabruhiex. Jow, kienu għet juhdu għana il-btajjel mal- kriminali. Bixna ta' ċertezza, xtib konfidenza jien jistajkolli fil-proċess legali. Irridu naraw, unarġanek irridu naraw, għalix fuq diversi temi li jinti semmejt, emm inkjesti għaddejjien. Irridu naraw l ta' dawn l-inkjesti. Dġa mm. kienem inkjesti li bdew u rajna l emma Ma' il-proċess ta' ku. Għidżemmejt, per eżempju, il-lini il-karta, da bħal komunizmu, sabieħ fuq il-karta, imma fil-prattika, fuq il-karta jistajkun jkun idea tajba. Imma fil-verita, daħu la farietu ma' fantaxċienza. Għax, għed ma' jistaxi kollok ċertezza legali meta minn suppostet jinvestiga, minn fil-qih, minn fuq xiex jettis-sejjes il-pija tal-investigazzjoni. Jek jenna għu għal-ħamessin sena. Jek jenna dwar it-temi il-tematiċi l-inti għamit referenzalijom għaddijin in inkjesti maġisterjali u uh, l-inkjesti maġisterjali jiddependu dependu uh, anzi, il-maġistrati inkwerenti kollu kollha koll la diskrezjoni li tazali li l minja s-sistija għanna uh, għanna għanna il-proċess tal-tal tal, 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 -tal uh, kriminali permess tal-tal maġistrati inkwerenti L-li jilqa għal-dawni l-bizat li jilqa għal dawn l bizat li għed tejtend Levermajl, għax. U jilqa għal-fat li. U jilqa per eżempju, minna silvio Valletta kien korrot. Bum. x Silvio Valletta b'levedenza u x-mani polax t Dak' ecc. dak' Għat maħan kuna nafu. Dġa. Jekġrat. L-unika ħħaġa li nafu, għax jattaħt inkjesta. L-unika ħħaġa li nafu, i li dak Issa xamel bloġġetti li jistaw jajdulna fuq ħafna affarijiet oħra, ħadd ma jaf, Kristu jaf, min jafx għad sensiru nafu. Ettaħmel, tamel, kur rispet lek, Minajr, jekk' kinti għedot minn fatti, minajr minn ti. Jek li ma jistax ikolli għat ċertezza. Għax la darba jena, għansa jestablix li dan il-bnidem kien korrot, mela kull ħagġa li għaddit minn taħt deħ ma jistax kolli ċertezza legali. Jista kolli dubi, jista ikolli, forsi jista jkun li vera, ma ċertezza, Robert, t-taċċetta, ċertezza ma jistax għat ikolli. Jek kinti ħasib u mux propagandist ma jista għat ekollog. Ara, inti, wieħed bħal kull inkjesti uħrajn, rrit jistenna l eżitu ta' dawn inkjesti. U jrit jara, jrit jara dawn inkjesti xsajajdu. Dġa kellna inkjesti illi kienem eżitu taħħom, ma jfessirċ illi biex nuza kelma tijak, dawk miexlija u ma sejn stabuħatja, ma nkunx sorpris illi uħut minnom addirittura ma jinstabu xħatja, peru għed rrit jara. L-istess najt għall-inkjesti uħrajn li konċernaw il-tematika li jinti identifikajt. Ejja nistennew. Ejja nistennew. tal nistennew. Ejja nistennew. U dan il-tip ta' dan tip ta' delaying. Dan tip ta' delaying. Minna ħata minn. Minna din narrativa, ġvirri, meta kontu għed tajdu, ejja ħallu l-istituzjoni jt-jahdmu, meta ċarament ma kienux, u ma xorta ta' uh, messagġi li waslu għal għal assassini waslu għal 13 fil-ħabs waslu għal malta tespeċa fuq il-greylist waslu għal ħafna farit minn għal xe inti all you're doing is you're buying time that's all nifirin ja, ta' tajt eh, ta' sepp li jen problema vera isma, tinkwitax, xaw daw il-nis daw għaj morru u għaj jitxekjaw jekk inti għandek xraġun fuq għama daw il-nis għedin f fu f l Mela daw, għatmu se jisibu xej, ma nistan ibqaw najdu għal 5 snin, sitt snin. Li tinkwitax għax da' daw n-nis li xolom li u man karigati bli sibu jekkemx fil-fad dak li jettajt. U ħaj ċek imma fil-verita, ma kienxem. Ma kienxem, u ġara, u ġara, l-unika persona, l-unika persona li kella l-bajt li tibqa s-sus, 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 wara l-verita, ma fil-ħuġi u tajro. Dik li ġara, għax, minħabba li mandiċ il-beretta fl-istoċ u mandiċ il berġ tal-polizija, ġi bikejm ostrisajst, il pulizija ma' mleċola, i daħlet fil-żarbun tal pulizija u spiċċat l-istoria kif spiċċat. Għax il-nis ba' u jajdu istituzjoni għed meta fil-beretta ma' kienu għed jahdmu xej. L-istituzjoni għed, għed ma' kienu xejn. Jina, li nafbħala fattu, inti bħali, illi l ta'

Però um, pero jek jista jkun u dak dawk l-inkjesti ħajsta minn uxċuda. Għajjen istennew. Ma, ma, ma kuita, Robert, illi dak li suppost għet l-investigazzjoni u għun nifsu investigat? Hana ma jinkwetax Għana id-dak inti għandek saltna, saltna ta' dritt, waħda mill preambli u importanti ta' saltna ta' dritt, illi li kullħat mill-kbir saż zaħir għandu jkuna soġġettat għall-istess liġi għall-istess liġi u minn avvanza daw il-teoriji, kien dejjem jgħamil l-eżempju ta' politiku għal taxi driver. U jgħajt li daw it-nejn għandu jkunu suġġetti għall-istess liġi. Jgħek kem investigazzjoni fuq xaħat illi suppost kienet jinvestiga, s-nużan narrativa biex nidu zaħita, ma veru għallura il-sistema trendi. Ġurijek xaħat li kien jinvest, suppost jinvestiga. Il-numi investigat,

li uh, jinvestika kien parti mill korp tal pulizija kien ċaħat li aħna bħala ġens tajneħ l-autorita u l-fiduċa sabiex jara li li tiġi osservata. U ma kienx xie kontestabli li kien għanzi Frank pjuttost uli. Insibu, wara 6 snin u, u daw daw s jom daw l ġejna sforzati namlu ħafna tibdili, ġifiri, di din ukoll kol parti mill problema ta' kem aħna infantili bħala ġens. Insibu li dakin kien fil-fattijieta, kien korrot, kien sekonda għada. Insibu, insibu. L-ipotesi, sawa. Insibu li kien korrot, li kien babas l-evidenza, li kien jgħati informazzjoni l-nies li mus supposti jgħatija. Kien ġenerali perikola anka l ħajiet tal-nies xabu. Biex jgħagħi il-klikkanis. l-ipotesi. Jekk din il-ħaġa nsibuha, sewa, l-affarijiet kollha l li hu suppos kellu jkun jinvestiga muxu, hu, mhux hu. L-affarijiet kollha l-oħra, jiġri korruzzjoni kollha l-oħra sewa biex għall-ipotesi. Ħa noħorġnaq mill-realm of hypothesis just għal din il-parti partikolari, l investigaw il-Panama u l tal-Pilatus u Montenegro, l-Elettrokas. U da insibu li kien korrupt ma jfissirx neċessarjament biex istemmen li la darba nsibu li dakin korrot, ma ħansibu xamel bil bjata tal-evidenza kolla, iġifiri l-evidenza l sejjes l-azzjonijiet tagħna biex nsibu l verita fuq daw il-kazijiet l-oħrajn, ma fissirx laħansibu, kull maħansibu li dafotta l-salbija xamel Kristu jaf, għalek ma jistax għatti kolna ċertezza legali. Huwa uwa xenarju, uwa xenarju, li jistax. U ġifri, jirat kellu motir Bix aħna nistaw nitkelmu dwar xenarju li seħ, irridu, irridu nistennu l-indagġi. Mikun perikolus, ikun perikolus, illi wieħed jitkellem u jikkostata fatt meta

Jiena ma maġġej biex isma, ma saret inkjesta fuq li grant. U sajmin bżottil għiddib, ma għat l-ek da' jien, jina t-najlek. Isiru l-indagini. U jħat jistenna l-ezitu ta' dak l-indagini. Ma nistaqat nistottoskrivi għal, għazi l-istil tijak, illi bnejt ipotezi. Għalfej biddilna il-komissari ħames darbit f'tem ta' ħames snin. X'taħseb li mmoti val ġrat l-istorja ta' li tiġi xi Zimbabwe jew xi għalfej Malta. Għandek ipotiżi jew fuq xejn. L-eżekuttiv, jiġri gvern biex il-mod kif kien jiġi appuntat kien diskrezzjoni assoluta tal-gvern tal-ġurnata. L-lum laffariet mummi xek, te hija dikija laħjar sistema, l laħjar sistema tal-lum, il realtà li dak-izmin il-gvern seta jibiddel. Jibri kiena ċaġa diskrezzjonali, sa jekkux raġonevoli u le, dik fidejk biex t-deċidi, għamja, n-titolat t-tejt li dikija xaħġa irraġonevoli, u għallura l-flipo għat-sittija, dik għandat fisser, għandat li tkisret l-evidenza, tajtni kulla, għana ta' jimmuxa tajtni neċessarament, jina s-fida nisfida l-idea ta' ċertezza, ma jistax konna ċertezza, impossibli li jiri, ma jistax bnidem razjonalista jasal Forsi għallura għaktar mill-li ċertezza, għajn id-definisġu, ġivri meta jnti għandek stat, ġivri stat illi fliter legali it cannot go further. Mela, eja namnu naqra distinzjoni, perswas ta' għadifimni, bejn xieħħaġa ċerta għalix oġġettivament ja ċerta għaliex wieħed jista' jirrikorri għalija u bis-sensi jikkosta ta'. Għal ċertezza legali illi fisser illi inti tilħaq punt illi mem xejn xi jsir on that point. Mela fil-vena legali għal appell illi wala biċe tal-ċertezza legali. Fil-fat biex nkun ċert, biex nkun iktar Ta' u għal għal-liċ għara l-appell emmu kol t-sa għal-retrial u għal ċertu punti legali. Na' per eżempju fuq applikazzjoni tal-liġi l-ħazina, evidenza l-liġi t-għara. Imma il-ċertezza legali t-ġi ottenuta fil-moment illi legali ma' jemx xizġet fejn jgħet jibra, fil-li jgħet jgħazaw Għadna, f'dak fil rigward tal-punt li semmejtint, għadna fil-stadju inizjali ta' dan kollu, għadna indagini ta', ta, ta biex jara jek kemx prima faċe lok li għed jinvestiga ulteriorment. Imbat għandek il-kumpilazzjoni, imbat semma għandek l-appell. Għallura għed, għed jistenna. Imma li, bil-rispet li għek muxet għet biex noffendik. imma Ma l dak korrott. Ma Le, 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 le. Perswas il ma'miltiex...

U derlu il-li mandom xibqaw jaraw dakil. Imma diskrezjoni jgħan formata menn xaħġa, ma tuħeħeħax miss minn sema'. No, no, diskrezjoni hija seta' hija seta tal-individu il-li għandu diversi options u jgħazal wahda minnom. li s-seta tal-individu l options. I mean, ma nafxin u jgħieċbek. fil-sens il-li u għandu l-options l-lum u prim-ministru fil-vestiti għaw rrit juża diskrezzjoni l-ħin kollu, mux biss fejn jitħlu min jokkupa ċertu kargi tal-istat imman kidik il-li tikkonċerna l-parti t-tijaw, ġverdan rrit għandu diskrezzjoni jek jinnaf. Forse mux hu l-ezekottif tal-parti t-tijaw, imma ċertament għandu influenza, jek jek ġomma li għaj uħroċ fuq id-lewali u l u l ħamas distret. Taħseb li kellu ħafna pressjoni minn barra, tipu minn l biex l Malta. La fai uja situazzjoni mizikali. No, sorry, l Ma, ma, I wouldn't know, I wouldn't know. Jina rġanajt. Uwa adopera diskrezzjoni tijaw, jina bħal kul ħaġa uħra, nil-rispetta. You bil money vial. Ma, ma, pozizjoni najdek. Min pozizjoni li il-gvernijet ta' għana l infantili, tipo, tipo, man laffarijiet. Sa, ma tiġi kommissjoni u tajdilna, per eżempju, isma um, Economic Crimes Unit ta' erba minnis li s mandom xie partikolari, mux bħal maġew l u l-Manivar u għalna daw l-affarijiet, bħal maġew il-Venice Commission għalna nasma il-ġudikatura ek mux ħacċettabli. għalfejn ikun impressjoni lokali, saħan seċa l-Prim Ministru l-Unjoni Ewropea għaltilna, isma, Joseph Muscat maddux ħacċettabli, fejn, ikun ħafna pressjoni. Ek għaltinna mela fl-aħħar ta' Joseph Muscat qabel ma ħabbar li se jertira mill-mux aċċettabbli fil Li fil sens qalu li ħadu vot u qalu li Joseph Muscat għandu jiddeposa ruha. Ruhu, ruha, sni. Għamil sex change, Joseph Muscat eħed, iġifiri, ma taħse bħiġtija naqra ġir infantili wissa erġajna speċta bil- l-ħarwħada l-ismajt kienet tal-IP tal-tastaporti dir-diem ninsa ċisema von Ler von Ler von Ler għal-spieċta sma von Der Ler von Der Ler għal Ursula Ursula von der Leer, strati għamanda, film <laughs> Star Wars, ħarġa d-dew. Um, Speċna Ursula von der Leer, għarja tisma importanti l-passaporti t-tif u um, biħaw, maċ ħafna f li ma inkwetanti f-dak il kollu. U Alex Saliba, kemm kemmi għazim bismi. Għagġu Saliba. Le mux għagġu Saliba, għalli li bib il-passaporti. Għaxi t-kwit għal l-materiet. Insomma, għal l-inżegg ekspiex, tajjena għan ibqan daw l-passaporti għaxi mortaj. Bixna, don't think we're just kicking the can down the road, sa' kem jġu fuq najdulna, isma, għarajt ma' faket sanzjoniet, kxħan. Diġam l-oj. Fuq l-passaporti u koll, ma' għasibx. Għamlu għelna bl-FATF, eccetera, eccetera. Ma għamluna bie fatf u l-kellna bidlu l-polizija, kellna bidlu l pulizija kellna bidlu l-investigaw, ovvjament jina mortin kellem il-bank manager, għanna kellab t-taq solar, daqs kam compliance, u dawna farret li down the line, ħajkun vera problematiċi, ovvijament dawna ħasu għamahna bħala ċittadini, speċa, it's just, Expenses li ħajħalla s-ċittadin komuni, spiex l-ħar minn l-ħar, unbat kellek il-bicċa xol tal-ġudikatura, jesat qabel man stem għal-kasta tal-Republika fil-European Court of Justice, bittin għaffariet man għajma mux na għanni. Mux għal-xej, għax il-Venice Commission għal-tanna ġibda kittesti kolli law. U so, kienem għaffariet, għaffariet varju għala fejde u somma. Din li dejjem nistennew lil-papa minn barra jiġi jgħidilna għalleja, biddel, meta jkunem diġa ħafna l-ħna minn ġewa li għetjedu li tisma di mux għacċettabli. Jina illi illi il-tendenza tana li illi u subscribe tu redli ta' dak li għajdulna. Ġurin jina għandi veduta kważi kważi kontra ta' dak li għetjajtin. Għal xejn biddelni tal-ġudikatura fil-sens. Mux għetnejt l-mod kif ġiet

ġudikant kien jaħtru il-Prim Ministru. L-Oppożizzjoni Nazzjonalista tal-lum għamlet pressjoni qawwija biex is-sistema tinbidel u ikun hemm sistema aktar ekwa, aktar trasparenti, fejn addirittura l-lura l-Prim Ministru mandu xikollu dan il-poter. Ek l opposizjoni mm -hmm. U dan għan stiga koll l venice Commission li ja uh, derivativ tal council of Europe li jitkellem fuq il-mod speċifiku fuq il-aspetti ta, -ta, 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 ta' ġustizja u rule of law u tom raġun l, -l opposizjoni Ġviri jek taqra il venice Commission Report tista tajt li ta' raġun l, -l opposizjoni u ħafna l-argumenti ta' tal-oppożizzjoni bl u Dik il-verità l-oppozizjoni ma' uffiċem. al fejta tom, fuq xiex. Għax kellom raġun, għax kellom raġun. Għax u għaffat oġġettiv, kostatat. Mux għed timplika li kem xie tibta. Għax għax din narrativa li l-oppozizjoni jisom dajemen kaħuċ ma' l-għalin. Mux għed timplika għed ma' l-ebda Ma' għedċek. Imma għem l-applikazzjoni l-ek. Ma' għedċek, jina għed. dokumentat dokumentat.

Samma ma. Ma jfissirx li Republikan tum status u kol. Fissens, ma jmxie jħazin li. Le, muxek ma' l ma jfien. hafna ħazin, s kett. kelmu fuq mela. Jek Għamlet, mela Republikan dek raġun, għamlet tru tramite peru avukati insertaw fil fil-grupp parlamentari tal-PN. Amlet kas biex tajt għallura titfa pressjoni indirettament, mod, mod uh, impliċitu fuq il-gvern biex l-sistema. Fejn il-Prim Ministru l-Eżekuttiv, ġifri l-gvern il tal-ġurnata, il-politiku ta welet li għandu l-gvern fidej, ma jibqax uh, jappunta tal-ġudikatura. <coughs> Il-European Courts of Justice għalet li ma hemm xejn ħażin. Però konna diġà l dak li għalet il venice Commission, u allura ċertament mhux se lura l-ebda Prim-Ministru ta' den raġun evo li lura. l-ura, il-gvern il prim ministru il-gvern tal-ġurnata kellu l li ma jissotto skrivix għal dakla laqat l venice Commission, u jistenna l-ezitu tal-ECJ, pero ma stennix, għamil dak laqat l il l Commission. Commission. U dak fatti jiri jiri fatti Um, li biddilna il ġiet jew il-mekkanizmu qabel ma l-Icj ħadet il- ħadet il-verdet. tal le, u, siji, il verdett tal-Icj li il verdet tal-Icj <gib> il-gvern malti propju għax għamel dawn il-bidliet. il-verdetta li siġej jgħidlek li ma jemxen irregolari. Illi, oh. l-esekutif, għamilna Google

Uh, Vittoria Gazman, questo lo ignoro, ġiviri, ma na I'm ignorant of the fact. Mm. You're not of aware of. The fact. Yeah, you're uh, not you're aware of. Aħna nużaw għafna pala ta' jira, paro f'il-fat, exactly. mish neġassarja no. meħn no. no. ta' jira. Yeah, f'il-fat, jina najt, u għawek, no ġiviri, I'm gonna set you up for a joke, ma it, jina najx fuq dieta ta' njuranza. ġiviri, jina nkun f'pukat f'pu affarijiet vera limitati waqt li l-inkun jiet U l-bqija ta' d-dinja, ġifiri t-dar t-sta letteralment t-splodi madwari, jek jelan konet teb skript, per eżempju, n-njura, jafxi darba s-sibuni għanna barbecue, għek fuq l-kompjuter, s ta' mun l sellermiet pero dik Sem sena l-Sfinks u tibta' tjubija li ġalek tal-alba fissaru sinormi minn ħadodda stikka ġewa l-vgura għal-40 f f'kull rokna tal-arċipil Gumalti. U wissa l waslu l-festini tal-milit ir-rekorru l-istabiliment l-aktar viċin ta' tal-Sfinks biex jaqdukom fil-katering kollu fuq kollox juħorġukom tanis ma Ma, il bonħaj ċekke dik il-ħagġa, pero l-mistoqsijati għaj i. Għalfej pressjoni lokali? fuq għal din ix-xorta ta' affarijiet. il presjoni lokali isa yeah jo, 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 ma għal-ja. Isu kważi bisfidax jekk ħanċedi għall-affarijiet li jgħidu r-Repubblika u mbagħad inkun qisni purċinel tagħhom jew nidher dajjef jew jew ovvjament ma jaqbillix li jinbidel il-ħed tal-economic crimes għax nerda minna minn faċċata. Għal fejn taħseb li dejjem naslu eh, sal punt ta', ta bidliet istituzzjonali perrenjalment importanti

قال ذاك لقال تور ريبوبليكا ما دام ما كلو جارفين صح امين I mean, مشيت نيت للغفرنا من هزين ومشيت نيت للريبوبليكا ليه آه. الفين اسمه من برا ومش مش لا, لايتيت لكن برا زمبيو الفات اللي اللي كان نمزون بدلو الكوميساريو كانت لا تدوي واللي كان نمزون أكثر اكتر سيرة كانت لا تدوي ومبات وست. المانيفال كل هاتي بانيكيا ونيت اسمه اش خان إيش اش خان نسبت شاو اش خان اقلاو من الفال المانيفال هالي لين شورت من عانت الفاتي اف اما fej għaddan nistennew li naslu fi krizi sal-punt li jessas grej listi ta' dawn outcomes tan nek. Ma taħsibx li outcome ta' nek ta' spieċa u ma taħsibx li seta ġiet evitata. Ma nti li li seta ġiet evitata, ġivir kull, kull meta nti set mur għal-set kwalifikat jew klassifikat, il-proċess illi nti biex tkun klassifikat mod differenti, jekk inti taġiċi mod differenti, jew inti kollok għajna duwek. Forzi esterni li huma diversi, possibilment, l-lezzetu jkun differenti. Trittara kollox, trittara kollox fl-asjenti, jew ġveri, naħseb li għu għapossibli. li d-du għesċed shit job that got us l-istid? Jena, jena, jena najt. It's a good job? Jena najt, jena najt. Illi inti kelle, u inti, kien l-għu l-mistoqsija f'dan il-program. Saret apprezzament tal-fatti kif ġo esposti, kif ġew i kif ġew mejuna, inkluż minn l-avversarji tal-gvern, s-sarri d-najdu, mhux qed ngħidlek li ġara minnħabba Republika, jew ġara minħabba dakke u li joħ? Jew dak u li Sottoskrivi l ta' Malta. ta' maħġ. Traditori. Ma' traditori traditturi. lef, lef, traditturi l so mux xaliċi. Illi, ja, politiċi li pretti prezenta ruħab dak il-mod. Roberta Metzola, per eżempju, kienet, meta kienem Joseph Muscat, għamlet lu għadak il-ritrat famus, illi għamlet lu speċi. Tkellimni speċi. Sa' possibilment. Possibilment, għaw nis li jazaltaw ruħum meta jara. I'd rather not have those type of politicians for my physician uh, uh, politician uh, Dania politician politician تلفارت اسمها؟ قبل اسمع عليك اسمع احنا احنا جنب الدنيا تشاهد لي تتكلم. مش مش من الفيلم اللينغوا مش بس داك يخرج من هيك هي هي في الفترة كتاب اللي لما تتعمل هي إيه إيه إيه. إيه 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 شت إيه. هي

tartikola tartikola li l-anfisa, pero għed għen għanda dina l-iktar għat li ġib foti minn għat għal-pien. Muxek? Li għamara, by the way. Ija. Ija, xaġġa. L-sport sinistana. Speaking of which, s-sibta tal-SDJ kanis. Fefak kon sen waqqafkom sekonda. Ovvijament, storja twila din, li ma fatt eżat. Il-ġagġment. Għaxme,

Għandi xejk, għazzolatament kontri. L-importanti, l-ġdid-dijtortani din l-ideja ta' njess li jibdew jakkużaw ċertuħu u li imma li xtaqt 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 li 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 fil-pozizjoni t-taħħa, għaw settur tal-poplu li t-appella evidenti, Pero għaw setturi. settur kħaw fl-Europa, apparentament. Ekku, ekku. Jalla, jalla. Jalla, politika, politika, teġi bil-Malti. Jalla, jalla, tasal. Mara li politika, il-feminil ta' politiku. Politiku, xorta politiku, da. Xorta politiku. Nistrajx li jis mustaċi, jemma mezzana. U jalla tasal fejti xtiju. Tilbess ħafna, pensu, t-semma mustaċi le. Għamin kienet kienu. Ja, papa bħal ħafna, ja, jajdu għal biex tkun next leader, u kort tal-bien, għaw U anka president tal konsil U kol, u But that's closer, possibly, insomma. Closer ċifiri? Għalix, bħala f ta' dati, jiddependi minn ta' ġajna lezzjoni. Ovvijament, jekk kolla dak il-post, jalla jkolla il-post, naħseb ikun u l-PN jitlef l-elezzjoni, mux jek jitlefa. Pero jek jitlefa. reddu li. Ej, reddu Li jem ċans ħafif. ايه أنا عديت أنا سافيف أو يبدأ شيء البيان بينبدأ شيء اللي بدل اللي دارتي أو اللي ما نشتي شالي افهمني فهمني عدو عدو فريسك برنارد غريك السا، امي ما ما بالموت كيف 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 صاروا لافاريتا أدش دكتا قبلو كأن كنا لات ديمقراطية كمان دون خصبي لفاريت ما مسمى صاروا هيك. مسا امو اه

Court of Justice of the European Union, press release number 66-21 Luxembourg, 28 April 2021, judgment in case C-896-19. Avokat għandek uddi, John, għati ċans hija.

l-ezekuttiv jappunt l ġudikatura Dik bazzikament. Dik hija su subject. Is-suġġett ta' għalfej, ok, yes. mela ħana qra suġġett, għax is-suġġett importanti jitlaq. Twila ftidik, eh? Masa. Le, le suġġett imbold mhux daqshekk twila. Mela, National Provisions of a Member State which confer on the Prime Minister mm -hmm. a decisive power in the appointment of members of the judiciary while providing for the involvement of an independent

il-ġudikant. Republika għamlu pressjoni. Ma bat il-ġudikant il-li t-jaddi minn board emmek While providing for the involvement of an independent body responsible for assessing. Għabel kienet il-sistema. Illi il-ġudikant jaddi minn, cioè il-Prem-ministru jirrakomanda. Imbat ikunem il-JC, il-Judicial Appointments Committee, illi jara ftit, jara ftit, xisarraf dik il-persuna u jarġen imur l-urant il-Prem-Ministru, il-Prem-Ministru id-deċidi. Dik il-li jaw, ħeġifiri, għal-dak l-independent, l-independent body u għadak speċi. Imma, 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 il-faktotum kien il-Prem-Ministru. Kif kienet il-sistema. Republika challenged. did that. U l-Prem-Ministru derlu illi dak li għattajt il-Republika, essenzialment,

Kri, ħafna dak il-li kienu għati għajdu Republika fl-istessin. U il-Venice Commission, xie motivom biex jieġu fil-pajis u jiddettawna? Il-Venice Commission kienet s-saret talba, kienem pressjoni minn, kien l-opposizjoni dak iż-żmien biex jittina opinion fuq il-rule of law, u tatna diversi. E ħaġa li t perjodikament bħal manifal? tista tista timotivaw ukoll, jiġri kien hemm rapport way back in 2011, però ir-rapport l-aħħar rapport, rapport kien immotivat minn min narrativa li um, imbuttaw um, diversi esponenti fil-spettru fil, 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 fil politiku, ġifri dawn mhumiex immuni mjun għal dak li jkun qed jiġri u mm. jistgħu għal-respont ġifri um, from motion jiproċedu. U taw jinnna da' għalu, per esempio xaġa li ma naqbilx assolutament u sissa sissa il-gvernadu għajna d jgħu il leġizlatif għaddu ma waqqa xalija, thankfully. F'dik li għahna nsejħu la nes nesrul, mxej komplikata, ta' dawn li jek ikunem dikjarazzjoni tal-orti Kostituzzjonali li liġija ħażina anti antikostituzjonali, dawn jgħidu il-Venice Commission li dak il-ġudizzju għandu jkun bizzejet بيش اللي جي ما تبقاش أزيستنتي إسا مور كونترا الدتامي واتو ال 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 داك اللي هنا الانسان الانسان يعمانت الانسان يعمانت شني التعليم التاليم لي mm. لي تايب اللي هنا اي subscribe تو اللي انت تايا خازين هو اللجزلاتيف داك اللي هو ألات اللي يدكي اللي جيت يمان ديش il orti kostituzzjonali tej dinja liġi liġi antikostituzzjonali, mm -hmm. pero ma tkun li tarroga l-poter tajjeb tletimħalfin, imħalfin mhux eletti jorrogaw il-poter huma biex huma jgħidu sma din il-liġi ma tibqax teżisti jgħidu li antikostituzzjonali jiddikjarawha, imma għandu jkun il-Parlament li jiddeċiedi jekk jonorax dik il-direzzjoni, issa bl għom nesru li għetnajdu, wibaj pas parlament altogether. أو يدَّش يدواؤن تلي ذا من الناس في الأرتيكستيتسيونالي. تجدهم ما... يخسّب وراءه. ألخي... يخسّب إلخي... ألخي... وراءه اللي. الفيياس بليا كان دويسيره مش مش كيف نهدمه أنا. اللي ال ال وما يطلق اسمه something which is anti-constitutional declared by the highest organ of, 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 of the state اللي هو الأرتيكستيتسيونالي. وما سبستك مو في اللي دي. لا. إختار من، على سبيل المثال، ي

ħajja nidwek, ma s-sottoskriviex għal tal-Venice Commission f'dan il-rigward. U emraġ, jina najt, għalix mandu xamlek, għalix, ej li jinti, jek if you għanna sentenzi minn din l-istess ordi konstituzzjonali. on the same matter, li darba tajt motu, darba tajt motu jħor. li mkiena t-tajba. Jek jinti d-biddel mill-lowel, ma l darba, mus sej kollok it-tini ċans il-l-istess ordi t-esprimiruħan k-mod divers. M-pajzi uħra fejdin dan il-mekkanizmu il-ġem. Iva, iva ġivri l-idea tal-ergawmness, t-es-sistif f-pajzi, f-pajzi uħrajn li jaraw il-rulovlu. ċed ċendak m-ktajt. Għajden għal-bow, neja konutli. mill wikipedia Erga omnes. Ma tax jet bro, Let's get lively. Il-liġi mux jessuġġet favoriti, ma Erga omnes. E-R-G-A space O-M-N-E-S. Is a Latin phrase which means towards all or towards everyone in legal terminology. Erga omnes. Rights or obligations are owed toward all. For instance, a property right is an erga omnes entitlement and therefore enforceable against Anybody infringing that right, etc. Ekk l-applikazzjoni dak li għedna. Uh, Fej l-mum għal-pajizi li jgħaplikaw l-erga omnes uh, law.

iżda ma tkunx il-qorti kostituzzjonali li tbiddel il-liġi i. Għallix jien, jekk jiena eleġejt l-dak l-LSA fil-parlament, jena rrit l-dak id u ma rriċt l-ġatijor.

Zdili tu għat tamen li għeg, bro, tu għat fakkarni... Dikt fi s-seri sabbaċ fuq il-mejda, du? Ja, bro, ma tafli, spiex ħeddin episode 22, spiex taħ... il-vedduta taħ? Il-vedduta taħ li l-autore ta tamen li għil-leġizla għanda l-limiti taħħa, partikolarment meta il Limiti Limiti ta' talent. Limiti Jekkem limiti u ma' limiti ċirkoskritti fil-Kostituzjoni ta' għana. Għalek għahna The Supreme Law of the Land. Il-Kostituzjoni yes. t għana telenka xinu ma' l-Fundamental Human Rights. Iġifiri il-leġislativ. ma' jistax jgħamel jidnaf jgħaddi liġi il-li għal-grazzja tal-argument. Il-Malti ma' jibqax l-lingwa

s-sedi diskrimina li xaħattu għaj s-swet, jow jow, jow mux s-swet, jow mux s-swet. Sa' kemmi dekalifikaw il kostituzzjoni Jow le? Naturalment, imma, iġveri, pero biex naslu sem, irridu nbidlu il-fundamental human right, irridu dak il-fundamental human right partikolari, ma jibqax partim il-Konstituzjoni d-għana. Issa, jekk jiena rrid. I-bidel il kostituzzjoni Il-politici li jenna tal-lajt, irridu jibidlu il-Konstituzjoni, illi addirittura dawna se jħassru il-fundamental human rights mill-kostituzzjoni tagħna, teknikament jista' diffiċli ħafna l-lum għaliex aħna nifforma parti mill-Unjoni Ewropea u ċ-ċarter tal-Ewropa tagħmel ċara li rridu naħdmu fuq u u din fundamental human rights, ecc. eċetera. Imma teknikament u hemm rrid nasal li jekk jiena li u nerġa' nsemmi l-eżempju tal-LSA biex tillaġiżla, why not? Why not? Laħaris noqdu nikkom nil-limitaw ruħna, l-akademici għandhom jil-leġizlaw, jekk għun ċerti għaffariet, ċerti għaffariet, biex nkun sinċir, etna argumenta l-punt u għasin 100% ċert minnu, pero nishtiq nesploraħ. Nasab li em ċertu idejat, fħafna osma, l-qasam tal-kidba, tal-liġi, tal-IT, li u ma jirrek livell ta' ekspertiz li muxkul għattandu għandu, minn li inti tkun vera kapaċi li tikkonvinċi konvinċi li distretti għak biex jitu kafna voti għax tu il kalsetti u vera taftuħu b'dejn nis, taftuħu b'dissam Instagram tajf, eccetera, eccetera, għal-ġon mallija, daw il-preġi ma jkwalifikawx biex tieħu deċiżjonijiet sofistikati fuq il-Kostituzzjoni. Issa, inti ħatajli imma l-liġi eki, bħinet najlek l-liġi naqa emżon, jo emżon nishtarruwa għanaq rektar għax l-outcomes ma li huma No, no, l-moralita il jera. L-moralita jider li għad-differenti minn tijak. Tajdli li jisma jena, jekk jena tellajt nerġan, għax l-eżempju jistajkun jkun wieħed utili. Jekk jiena id li l-intalla l-LSA fil-parlament, jina la fil-LSA, xoħlu jew xoħla ħadkun li t-il-leġizl. deka għamilt deċizjoni konxja, għallora, sobbiet, imma mar. Jinkeku dakilijet dak u la. Ok, fċertu istanzi pal-kostituzjoni, meta jkunu da' sekk il da' il kostituzzjoni Minn id kollok pal-Supreme Court, pal-għallura effettivament t-shift jallura għallis li juma esperti li huma <gumper> mħarġa li il-kapacita taħħum <gumper> miex li kampanja <gumper> u <gumper> jaslu fuq il-bank izda li jamlu u morom jarblu liġi. Ma

fajn u għal speċ ta' forsi għandek na' tal-poplu, eccetera, eccetera, u għannu għadu vot fuq. d deċidu jekk ċertu politiċi għan konfidenza fi li, fajn, whatever. Imma un bat ma ta' nġu għal naħseb għandu jkunem livell teknokratiku. Mux għandhom l-assistenza teknokratika ġifiri kull. Kull politiku, Teknokratiċi li għassistuħ. Ma mux il-letejt jisma. Dal-poter in-neħħiħ minnant dik jow daħkax naħseb li mux kapaċi d Jek naħseb li mhux kapaċi me No, le, le, jiena żiltu biex jiddeċidi. Darba oħra joħroġ ikun l-akkademiku u joħroġ l-akkademiku. Imma l-akkademiku mhux qed hemm biex ikkampanja. Titaċċetta, titaċċetta, in-nies li jpoġġu li jaslu għall-Parlament mhumiex neċessarjament laqwa nies biex jagħmlu l-ġob. Huma l-iktar nies, yes, no problem. Imma il-kapaċità tiegħek biex tasal il-Parlament mhijiex għax inti kapaċi, il-kapaċità tiegħek biex tasal parlament hija li inti kapaċi li n-nies li inti tajjeb biex mur fil Tu Two distinct, very, very different things. U jiena l li dik il-persuna t-deċedi għalija. Jekk jiena l-akademiċi u l-akademiċi jiprezentaw ruħom, għallora nivvot li l-akademiċi. L-akademiċi. Xejn ma li l-akademiċi jkandidaw kandidawruħom? Xejn. Essak, jekk jem f'kusjoni ta' loġistika, pero mem xejn bil-miktub li għed. Nistawin, nżidu 12 il għall fil-kas il-parlament. l

This is the narrative li... Ix kiena dik? Kristina Tazzolani? Ix kiena dik? Ia, narrative tal... Tal? Tal Republika di, no. Le, le, davġo. U għiħa, u għiħa. Nis-s-argument. Għalfi, il vot għak, il-votti għaj, il ta' Robert, il vot Luiz, il-votta ċali, il ta' Niena

Għalfejn, un min qed għet jiddeċidi minn għet jir-reprezenta għana kullħat l-istess. Għaxġi għadrit fundamentali, għadrit fundamentali. Madrid, imma, imma. Bl-istess argument li qed tagħmel inti li rappreżenti. Jekom qed li tillimita il-jed tal- speċi ma nafx għal fejn jedaqsek kontroversjali speċi ħafna postijiet fid-dinja fejn l-Kostituzzjoni tibidluha is supreme Court, pereżempju l-Amerika. Ma tagħmel l-essej jew għax. Le, għax le għax il-basket għax il-basket ta' talent politiku f'Malta jiena ma jimpressjonani kważi maj persona għu għazieċeħi. U għal-daqstant, jek nista... It's called damage control, nasib. That's what I'm looking for, damage control. I mean, minn klima, jek akkettajt. Maħasbx li għu argumen sostanibli, dan ta' ber-rismat kollu. Āġ? Għal-jiex jenna, għal-jiex jena, jow, jow, għandu ikoll iktar privilege minnek fl-azla, jek jenna rrit li persona tilla ġizlaħ, <coughs> tista il leġizla mux problema. Għamma problema għalik? Le, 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 leġizla mux problema. Mot limitat. Mot limitat. Emma fajt li tista il leġizla fuq ma fajt li ma tistax. Li jġri li inti għandak il-prinċipju. Kull, mean, fil-dinja fej, fil-dinja legali fejn li t-sottoskrivi għal-astat na t-għadrit. <coughs> <jewelry> <coughs> Illi l-Kostituzjoni suprema. Fil-sens li inti il-Parlament min il leġizla Għivri, il-minnaż il-jienu jent, u tal letuma tuma jistow il-leġizlaw kif irridu. Ja, najkivaw u l-limitation. limitation. Il-li daw bli ma jiksux il-kostituzjoni. Tikbis. Tristez xien, jinti jommu koll il-fakulta, li jekk dik il kostituzzjoni jibidlu għu koll. Emma, il-nisa t dawk, il-bottom line għandu jkun li l-retti, xoħ, il-leġizlatif, jirrapprezentaw l-aspirazzjoni tiegħi. Id-daħħal il-ħadd in between. Jiena ġest xettiku ħafna li nħalli n-nies li essenzjalment kull mamlu għamlu rebħu popularity contest Mux minn inti jew jien biex ngħidu li dak huwa inkapaċ. Min minn aħna? Il-riżultati, bro

Notwithstanding so, ġviri, metan raw daw laffarit kolla flasjem taħħom, dok laffarit li ntiet jettarom blaktar mod, li ntiet jettogġezzjona għal jom blaktar mod feroċi, em daqstant stant nisem barra li għal-jom, they're not high in the list, u possibilment men se jirġu jgħatu fiduċa l-dan il gvern Kam. Mija fil-mija, kam. Allora, mux neċessarjament ħaġa tajba, fil-sens. Mistaċinu tajba uħazin.

يا جس يا ما يكون فكري زي بقى الماكينو الجermany من هتلر يا سأل الهتلر جات خاف مدرب يجات الجينز جيرمانيس أنا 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 sport أو ال problem لا أنا sport أو أنا sport أو واجب ندي الجينز

l-azla tijaw kalla konsekwenzi devastanti. Issa, ko konsekwenzi devastanti. Jekk jiena ye l il-Matthew biex jammil il-flower arrangement tattijġ? Sawa. <laughs> <laughs> Kiko taf il-Matthew Randon kun taf kemm kemmi propozizjoni incredibilment stupida. U da jasal u minn flokitini xodgan zaħir. Jiena għamil zbal għaxa l-Matthew Randon li il-buket għattieġ. U jek għarri għamil. Because the outcome, because I made a choice, and then the choice I made resulted in a bad outcome. Alik. U għanka l-marati għajaz. U għanka. U ma fil-kasta Hitler għal 7 miljoni l-għodi għal pijat għal-Europa. Mux Let's import the situation to a Wait, wait, wait. We're going to, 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 Inti possiblement ma temminx li ġens Jistaj, jistaj immur għal elezzjoni u jagħmel żball. Jiena nerġenajt, il-konsegwenzi ma nistax ma nistax nil kien ma naqrawx ta' bil-negativ. Jifri konsegwenzi naqrahom. U jekk il-konsegwenzi fil-moralità tiegħi um, they don't fit, I have to object to those to that għal dak li jesitu. fil fil-każ wal każ ovju li jien ma nistax naqbel. Però dak ma jiġġustifikax. Dak ma jiġġustifikax soluzzjoni billi ngħidu għart weġġa'. Soluzzjoni billi ngħidu billi ngħidu isma. Allura il poplu ma jafx għażel rrid insiblu sistema oħra biex l tkun waħda tkun waħda tkun waħda feliċi. Għan rġan l-ok, inti l tal-fjuri. Mela, inti qabbat l-Matthew biex jammil l fjuri u flok il-fjuri ta' xaħġa uħra. U dik xaħġa uħra, għal-moment, possibilment, ju għer Però Pero bat terġa, jaddu ġematej, għand n-zommok terġa tinkarri għal il-Matthew jitik il-fjuri. Le, ma' kun fucking idiota għal-ġifiri. Issa, issa ok. L-nis li sejrġaw jekk il-preamblu il-li minaz partit laburista għazlu biex tiħfjura u taħxħodgan minn flok t l-istess. t din l-analogi biex nżomma narrattiva Pero kam november, ma nafx, ġanwir, marċ. Illi jirġa li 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 il li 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 jirġaż l partit Laburista. Inti jukud easily claim, jgħid ma da' da' xinu da' ġivri u reġa' flok fjuri u reġa' reġa' għazlu. Pero għalik, għalik, għalmenu il-konklużjoni tiegħi il illi inti kifet ħalli l laffariet, dak l-oġġetta li kuwa shotgun, mux apprezzat mill-reġiva. Mentri il-realtà turi modi u r realtà on the ground mus sittija

jihu zbal fil-mina ġi Fajnek, definitivament. Iva. Fajnejk, Iva, u, fajnejk, Iva. Naf li fajnek, ovja li fajnek, ja. Permetti li, u għamminit, li d-dajja ħafna l-nis, meta n-nazz, mux għetnejt għalik, meta n-nis jiperċebixu, li l-bjennet jimbotta narrativa.

Għal-Robert Musumeċi la ħatal kibben la, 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 Father Christmas, għalija għal nistanajt, Yes or no? Għina, Ali, isma, tenut il-formazzjoni tijaj u l-standpoint tijaj, dak u għazbal. Nistanajda. Pero, min jien biex najt il-l-dak il-persuna. Entaj, inti entaj, inti. Il-ġens ġermanis, meta leġġa l-Hitler, amez bal jesjonu. Jena, meta, jesjonu, meta ħakibġi tani tkellem tgħaddu. Għamezz bal jesjonu, Il-konsegwenza

li wassal għal dik il-konsegwenza, laġir, mux il-konsegwenza, ġveri, mux l-effett, imma what prompted to that effect. Ġveri, the actual action mill votant meta u għati marka, ma nafx kif il-sistema taħħom, u għannu mux x jow tu, jow whatever. Ma min' ma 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 Fil-fema ti ma' la' bett ma' tiċi kundret, Fil-fema ti għaj, eħe, ġens jistaj ta' d-doluri, minn floki għazel l-dakizmen kien me' s-soċjalisti, għazel l-nazisti, kien zbal enormi lija għalija, batit il-pijat d dinja Break. Kienem, kienem speċa di taħdida li kienet għaddeja fil-break. Rigward, il-lav il-Malta, ċe, il-tipojen kwa naħda maħħom? il-punto di tal-lav fuq il malta, <laughs> ma <laughs> malta vizavi, um...

U s sibħafna ħafna common narratives li minn anti-labor u għaw koll anti-dalija u vice versa, ġifiri, biex metnajdu xej, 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 xej. Inti taħseb? Jiena naħseb illi la fim molta da biex għamlu bieċa xoħal ta' barra minna. Ġifiri, dawn daħlu f-territorju, nesċilom jidentifikaw territorju illi kienu efferst. Kienaw websites fil-pajis, kienaw minn jamel videos fil-websites, pro il-mod kif u ma' kumbinaw il-temi, il-mod kif prezentaw il-mod kif i-proġettaw il-latest news, kienet kienet ċaġa novella u dej got results. Il-kaċa mil fl-industrija l avena Il-ftit, jiexi t-let-snin, eċaġa, jiexi t-let-snin għamlu ħafna. Ma franċez. Pero la mal malta per se xtrat il-franċez ta' ħagġi vissa, essenzialment hija indipendenti. U naħseb li li manage their way tru. Vissa kienem, ovvjament, l ezotu tam tal-mill-ezotu it-luq ta' tal-dak li għastrategist tal-PN, Kristin Perigin, ma' nafx kif stet impatta fuq il- fuq il-brand, uh, fu il ma naħsibx li s ta' jena niftakar bej, jinkon bej radio, by the way, way back. Um, u niftakar uh, li l iż-żmien li huwa bej radio, san kontest li l-lu mandu highest numbers pala, pala, mm -hmm. pala audience, jivri it's been like that for, for ages. Mm -hmm. Jien niftakar fi żmieni, jivri it-najdu ktar minn 25 sena ilu, Um, l investitori dak iż-żmien kienu jinvestu ħafna fl ismiet tajbin bħala joks. Ġifri mm. konna u jgħat stazzjonijiet li kellna jingles vera professjonali. Mm -hmm. Il-production kienet vera, vera tajba. Imma, we didn't get the numbers. Ġifri fil-bidu, we didn't get the numbers. Um, ma' żmien imbat uh, il ġarawu l-istrateġija kienet iktar iffukata fuq il-prodott, mentri l-ismid daw jisiru kważi kważi anonimi. Ġifiri, il-inti, il-selling point kien il-prodott bej radio, mux jinaf DJA u DJB, u l-lum jina għad nisma l radio. U ma nafx minn minn u DJs, pero id-dija minn għal t-mur fuq il-bej radio. U naħseb la' fimmol ta' reach that point, illi l-lum Rispet kollu lejħ. Minna, ma diġdu bil l-impetok in Christian Paragin, da. Imma naħseb il-li dej dat point il-li l-ismijiet jivriku ix minu għu għaraja, kważi kważi sar materjali. U intom u koll, naħseb, jivriku riġ dat point. Jivriku l-lum għadek jint. Jivriku l-lum jint. l-lum jint.

Iġifiri ti sottoskrivi għal-narrativa li u ma anti-government, anti anti-xismu. Għanajdlek, meta il-realtaj li jekk nħeddu ftit, ftit, tappi oġġettivi um. ġivri li saru, dawna mal-gvern ta' Josef Muscat, ma tanċ kienu simpatetici. Bet kien hemm ukoll ma' parti mill-elementi fil-PN li naqas huma simpatetiċi daqstant jien ħaġbi li Stephen Spider dan nagħmlu ħajtu naqal rifiġni mhux hekk. Ma naħsibx li kellhom għalfejn. Għalfejn ma kienx għalfejn fis-sens. Għaliex x'inhu għalik skont taf li ta' ġurnalist fis-soċjetà? il rwol ta' ġurnalist fis-soċjetà huwa illi jirrapporta l-fatti

imma minna liq li-ġurnalist. Ġurnalist u għaxħat li il-fatti jifitti xomu, jikun kapaxi investigaw. Għalek jiena d-ddeja n-seħli li nifsi ġurnalist, ma t-naċin ġurnalist, forsi analist, whatever. Imma, fil-kas ta' Stephen Sitteri, kienem impetus għal affin malta li kellom dan il-ħil, investigaw.

minar ma besil taqqa mal-pazzienti u jitxarġi għom ma nafx 5 euros, whatever. Allegatament. legatament Għamil-neħfat? għamil neffat għet n-investigaw. fil-rati. Għamil-neħfat għet n fil-rati. Għamil-neħfat għet n-investigaw fil-rati. Għamil-neħfat fil-rati. għamil il fil-rati. fil-rati jidir li äh, kienem il-kontest äh, tal-proċedura. Il-kontest tal-proċedura. għalfej taħseb li dak xemf dan il-proċess li taħseb li muwiex l rwol ta' ġurnalist investigativ li u għaw kol ċittadini konċernat. Għalli xie prezentaw fat u f'kemm li najdlek, kull għandu L-infat t-tajt. Prezentaw fatt li d-dana dak te li għattinti li għamil ċertifikati fil. Allegaw fat. Prezentaw. Allegaw. Esponewx. Esponewx. Fil-kuntest tal-legazzjoni. U l-nisem barra għamluħ fat. That is very dangerous. Oh. That is very dangerous. But anyway. So what should we do? Should we not uh, Ma make alex, any allegations? Għalix inti sakem minti Mela jina Il-ġurnalist xaqx su għamil dak il-gaz. Il-żom ma sa' kem. Li li wieħed illi il-ġurnalist jesponi fatt jew sensila ta' fatti. Ta kif qed jarhom hu il-problema kbira l-insipi, illi once they are perceived mill-udjenza, isiru fatt li ma jistax jinbidel. U dik ta' problema għax. Because you know why? Because people can be fucking misled. Leh, jekk tajt jekk qed tajddaw li jaqblu jagħmlu fatt minn allegazzjoni, għaliex ħeb. Għaliex in لا. the same way li elettorat kien bi misled biex jagħmil. Għaliex għaliex l-adarba l-adarba fatti l-fatti ġew ippreżentati b'tali mod illi dan diġà waħati, mhix kwistjoni ta' ta' misleading.

Zgur mux tal-ġurnalist li għet jgħamil xogħol? U kif għas-segwi situazzjoni Billi kollok edukazzjoni naqraħjar, billi, billi traw politiku ta' għana manġibu ix minn zewċ magni tal-propaganda li nitnu id-diskors u dialogu. Inkwinaw, inkwinaw. Nice, inkwinaw. Yes, taħjab li ta' l Kelma, l-kelma, nitnu. Kien kien għawżba. Speċna, ek nistawna naslu għalija, bil-fat li il-politika jgħal sew kif suppost meta kun għadin l-iskola. Mux l-għada li għatlu l-defni l tifelti għaj l-iskola l ewwel ħagġa li Fuq defni ma nitkelmux, l-iktar fat possibilment storikament importanti saċertu punt ta' dal-ħarax snin ma nistawx nitħattu fuq, għalfej ma nistawx nitħattu fuq. Għaxaqqas l-għalliema mu sofistikati bizzejiet biex jimmedja u diskursata bejn it tfall fuq fat storiku li ju importanti li nishtarruħ il-qtil ta' ġurnalista fid dinja moderna tal ponent dik problema. il fat li it tfal ma nalmuħomx, xsib kritiku, xsib kreativ, l-istoria tal-ġens, l istorja politika, l-filosofija politika, xieġri. Bat jħorġu mill-iskola, jo għabbe ma jħorġu mill-iskola, nibdew nħodu mill-mass meetings, one TV, net TV, zewċ organizazzjoniet, mux fil-fama tijaj, u illegali. U jinkwinaw il-moħ ta' zazaħtana sal-punt li ma' nafux iktar nishtarru, ma nafux iktar narblu, kull marri d-narblu, sekonda, mela Steve Spiteri ta' minn ta' kontrina, mela da' fatt. Le, da' minn kejja, minn kejja, li l Steve Spiteri ta' kontrina, mela da' fatt. Kieċ kembri, le, għak favorina, mela da' fatt. dik U għal-politika u malta, fil-bicċa. narblu għal-politika u malta, fil U għal u fil-leader edukattiv, l-student jina ta' iktar ta' ta' analizi, ta' kritika. Jista' jkun ja' mankanti, jina minnix, għajmin, fil-edukazzjoni ta' tfal ta' zaħira, mandiċi d għaliex Għalix, jina l li kun d formaw ruħom għal-menu wara war li levels ġifiri. Um, per ma nistax, ma nistax, uh, inti għuż kontribut, pero u għafat, ridu naraw, rridu nammettu nam jow nirrekonoxu, għal minn hujn nirrekonoxi, il fatti prezentati, sa kux minn malta, kux min superman, kux minn net television, um, il-fat darba espost, jieġi mamul bibja minn dak il-li għat jisimaw, dikka hija hija perikoluza. Dikka hija perikoluza. Perikoluza għal din raġuni għalix għalix fil-proċess għand il-Stephen Speter jgħat stejk li għab nidem. U jgħin il-paririti kien, il-paririti kien, mux li nalmu l student li l Malta ma kellix namela. L-Aven Malta, ti prezenta l-fatti kif ta' fomi. U, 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 tejnu koll, ma jgħamela għat, l-arrej, jifem dak li għat li jinti. modi kif il-situazzjoni t-prezenta fl-interita taħħa. Isma, għanna daw il-fat li juma ro, per ma jfissirx li dan għanħajn stafħati Illi ma jfissirx li għahna il-mod kif għamilna l-investigazzjoni jew għasanna daw il-konklużjonijiet, il-neċessarjament day point towards the direction, it's a possibility. Għaw xaħat jgħamilna malta. Għasab li ma nafil li għamilna, pero, pero, irridu għallura, jekk irridu nikritikaw, jekk irridu għon kritiku, ftit kritiku, kontra li ti prezenta l-fat, imma li tkun selettiv biex Inti ju mizlid, għax l-ewel fimtek mizlid. L-ju mizlid. Għet nejo zaħtom point. l yep. <shock -têtes> ta <grasp -t masala stehen> <-têtes> il ti simag, tkun selettiv biex inti t-favorix xie li xħan ta' skabtu ta' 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 Stephen, ta' Stephen Spiter. Jena, ma' nix, ma' nafx, pero għan it-faxħa jista' Jistajkun li kienem minn rrit jaġevo la' li li xaħat fil pien għaskabtu ta' Stephen Spiter. Jistajkun. Il-problema ta' jista' Jistajkun. Li Is-suggeriment li tagħmel int ma jisir imkien. Ma jisirx, ma jisirx. Is-suggeriment li jien jisir fl-aktar soċietajiet sofistikati ta' d-dinja. L-imparieta' sepp jahdam l Tijak. Nistow, nistgħu na' dopparaw mit-tnejn ukoll. koll. xejn. Ma jisirx li jatt' fissens. Juk, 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 U jiena naf, kif rajt, allegatament, da' dure t'jaddim il process, għadat il Inti, pero għatma naqraw, ġvi, u għu tipra dak li għetnietin, għu tipra disclaimer, għatma naqraw, kif naqraw il-li da' rriti għaddim process u jistajkun leżut u jkun differenti, għatma naqraw. Naraw il-fatti għandu jkun il-ġurnalist li jeduka fuq affarijiet bażiċi li suppost il-gvern la darba tagħna l-edukazzjoni xejn huwa konċernat li għallem li ċittadini tiegħu. Għalfej dik ir-responsabilità ħa fuq il-ġurnalist. Mek il-ġurnalist qiegħed biex biex huwa ta' servizz u kif il-mod kif qed il-ġurnalist huwa ta' bilħaq xi ħadd li qed jagħti servizz għalix ma jmurx naqra. Jmur dat limitat Ma xizommu, xizommu li jmur dik il-ftit ekstra u jispiega. Iġviri l analiziti jgħu tkun iżjed, tkun iżjed ezaurita. Iġviri jgħina. Id-dettajt ma jmxie ħazin. Mux għetnajt li dak li għetnajt inti li konna midja li trisim il-bidonet, għanzi. All four. Pero xej ma jżom l-ġurnalisti li d-din il-parti mankanti. يملاو هما الموت كيف يجرى لافاريت مش عاونك بس كل يمكن هو اللي اللي يكون واصل التيف باش يصل في الدستناسيون اللي يشتي يصل مامي. دكي دكي هي الحقيقة انت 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 تبريفيري لي الشتادين يبقى اه ما تقول شي من اللي من اللي تقول لي شهاده وتبريزنت لي بقى متى داك الفات موش الصداد li dak il-fat jista' jkun kontestat ulterjorment. Għaxi li ħsaret tkun laqgħet saret. Imma inti għarrej għandek tkun taf li dak li qed taqra. Inti bdejt li mill-prejamblu li ħafna minn qarrejja ma jafux. Mela ejja ejja nagħmlu l-qarrej. Ejja ngħidu l-ġurnalisti għall-mohom. Iġifieri ma nagħmlu obbliga. Le mhix qed nibblaka, le ma nobbliga l-ħadd. Jiena qed nissuġġerixxi li l-ewwel ngħid li ġonma li jawwa kriminal u għamilek, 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 u għetnejtek, għaxi nasibtek, kostatajtek, wasaltalek, u l-fatti juruwek. Pero fl-axar rrit u kolna til-istampa ċara. Tajjeb, kif ġon mallija, given these facts, jirra figura sa minnista l-qoddim. Jivri dawnu ma fatti illi u ma. Għaxi l-poplu fdal Miex kustjon <podcast> <Cherh> <brasileued> <podcast> <Lin -Palând> ma' neċu. U ma' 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 poplu l-ignorant. Il-poplu. għal il-populist imma... ċtifem fuq bil Li ju penderu. Imma kif t-kollega il-... L-ideja ta' me l-analizi l Li L-ideja nurta. t ideja ta' me l-analizi li eventualment turta l-niddeja. Nurta, ma' kollina nammet l-niddeja. Nurta, biex nasal f-situazzjoni fejn jina mbimbat nibda nurta l-ħattijħor b-mod espliċitu, mux binax impliċitu nurta għafna nis. Pero l-nurta l b-mod esplicitu, nġviri, b by b għaj... By saying facts. Bagġiri, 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 نكون فيرا وصلت فلا اللي ما نستشنا من الموتيوه إجبري إنتي تبريفيري ما تايتش الفيريتا كولا بيش ما توجه للهات نتضيع نورتا لينيس نتضيع نورتا لينيس نتضيع إجبري تستطيع مما تسمى can i get a yes or no on this one ليش ليش لنيت اللي نقدر بيش ما نورتاش لا لتضيع تعيش الوريطة سيها L-inkun selettiv fil-mod argument n biex Bix jena ma n iba, dakin. Ġurina n-nista, jekkan għandim n-għaddi l-ek messaċ, u inti ma l-ħax li vera, dir exceptional, li vera ma l-istax namel li l-messaċ xan i-prova għaddi u l-ek li ma n

Imma, kon boċo. Something went wrong along the way. Azat, azat. I became just like a perfect specimen, I don't know. U il-faltalġirin insomma, dawit nekubi jaxk kontuħxon. So, bħoċo, bħoċo. Murti d-dar, għanna, piki. Mami, mami, d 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

biex u mok tal-es lejk u tal-lek. Intoħxon. Tweġġak. Pero, un bazzirt. It's one way of going about matters. Mxħatan dull istil tija. Le, ġviri naqaw ġvija. Ġviri change, good change, metamorphosis. Biex nkun dak kienet l-uniku mod kif nċi. Le, le, le. Le, ma fissens. Ne, modi uħrajn ma naħsibx li jem modi oħra, ma naħsibx li jem modi oħrajn biex wieħed jikseb affarijiet li huma utli ta' valur, eccetera, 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 sinonimi kolla. Minajr ċertu għammon ta' skumdita. Ma' jem dejjem. Jena ma' nishtiqx li kolli kanċer, immur, għanti t-tabib, għanti Għandek xaħġa li

jitalem jishtar iktar il-medja. As told by Robert Muzumeċi, ex-DJ tal-Birej, kallina jidl-ek. Jina, nikkondividi dak li għad illi bħala poplu, bħala ġenerazzjonijiet, jonqos fejn li studenti taħn ikun għaktar kritiċi. ħu għetna jiddak ek, għalix n-esperienza minn studenti l-inal-limin. I expect forsi naqra iżjed mill-studenti tiħaj. jenna t-tip li jek intiġib ġibt 43 mus-saħni 43 s forsi ma' namalħazin, tal 45 U jek għanna leżami jenna f uħra, niprofa fl-axħar lekċer, niprofa nif-fidjak kem nista biex norientak fej.

nara li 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 fċirkostanzi bħal dawk l-leżitu, ġifiri li jinti uh, d-dem da, da jistaj wassal għal terminazzjoni tal-karriera, -tal mm -mm. nasab miex proporzjonali. Ġifiri li sa, ovvjament, jina mxetnajdek minn 20 ġi 45, ma' kit borderline, I mean, is il-konsegwenzi fl-assijem taħħom. Mela, ħanna zlu għal-ġon pekt fu il-medja li trisif dan il-pajis il-poplu li kifet najdu etnaqblu li mux kapaxi iġtar il-medja il-poplu. Jina, jina, mux il-ġeneralizza. Il-poplu ġenerali, overall, overall. Overall il-poplu, overall il-poplu, mu mal mal mal-

Mela, inti l ewwel fajt naqra responsabilta fuq il-ġurnalisti li jisma t tikbu l-affarijiet mod li poplu li għadu mux ma gradwax għal ċertu livell ta' media li trisi tista' tgħinu billi Il-poplu x'ista' Il-poplu fl mażens X'ista' jagħmel? X'ista' jagħmel biex ikollu aktar media li trisi. Jiena jiena jista' jkollu ġifieri mod oġġettiv jena naħseb li sistema edukattiva għanda t-kejterja b aktar dirett fejn jitħol il-ħsib kritiku. Fejn jitħol il-ħsib kritiku, naħseb li jena nġenajt, kim ma nifimx l-edukazzjoni tal- fejn jitħol tal-dawk li għadhom, it's more challenging. Għali, għax it's you are forming the minds, u għallura jem challenge ferm gbar. Mill-sempliciment inti għed t-rapporta dak il-li għalik fatt u studjajt dwaru u għeshtu fl-esperienza akademika tijak u ġast wassaltu fil-formazzjoni iktar l-isfer naħseb il-ċellenġi zuma notevoli. Ma l-pedamenti tal-bnieda. Muxek, ġveri, il-li wieħed li jinstabu sistemi li ma nafxin t-kellem dwaru. Illi li studenti tana, il-poplu tana jkun jista jikkritika, ġveri, mux l akjem fatt

li vera jinkwinaw il-mod kif nitkelmu. Mux u matan l ġenti ta' dakollu ta'. Mux l ġenti ta' dakollu ma kienu ġifiri u maħatja ta' ħafna. U maħatja ta' ħafna. Wan, mela, il-problema ta' dal-pajis Li kull darba li naraw fat politiku, indawru għal fat partijan. Sewa, mela. Ekku. l-inkwadratura ma tkun, isma, kifet najdu, jgħan għal bil mod kritiku, sadik kif tiġi. Billin ġalek temmen, li dan il-pajis, ku iż-żewċ narrativi prevalenti, u għuma, għax iż narrativi, u t l aħmar u l-blu. Issa biex nikonvinċik minn dik il ħaġa l-oligarki u d-despota ta' d-dinja, l-dewel ħagġa li għamlu, meta jeħdu pajis jgħamlu, jgħidu l-medja. F'dan il-pajis, f'dan il-pajis, dawn iż-żewġ uh, channels. <muchos> daw <was> iż-żewġ channels. Daw il-pjattaformi, stazzjonijiet. Daw iż-żewġ stazzjonijiet. ħadu s-seta li ħadu fil-qasam dialogiku ta' pajjiżna. Da daw iż-żur Unaj l-kif, unaj l-kif. One. Il-propietari ta' daw iż-żewġ stazzjonijiet jil l-istess industrija li jikompetu fija. Tajjeb jew mux tajjeb. K'u? Cool. And, and it's a bad thing. Daw daw uh, daw iż-żewġ sazzjonijiet jaħtru l-board li tenforza regoli għal -broadcasting, broadcasting authority. Għal broadcasting authority. Nofs Labour, nofs nazjonisti, no. <laughs> jien fejjed. Aktar minnek. Daw l-istazzjonijiet juma evidenti li għet jintużaw u kol bħala magnet għal-ħasil tal-flus. Għanna starija publika fuq għadi, li għanna starija publika fuq għadi. Magnet għal-ħasil tal-flus, taf tafxie dek kemmen? Ija, ma. Allegatament, allegatament. Ejli. U muxin allegajt għadi, allega Silvio De Bono. Meta kienem, ħana l-ekmed, tal l Tal-invoices Amen.

pubblika ta' Silvio De Bono, muxin. issa, immaġina, kem trid tkun konfidenti fi kemm nifsek, kem trid tkun għalla biex inti toħroġ pubblikament u tajt jenet nikser liġi ta' madar raġel. U ma jġi xej. Għalxek sajmen bużottil, da? Sajmen bużottil, le, le, le. Għalxek sajmen bużottil, baqa le, daw reklami. Liħor baqa jinsistil, mumiex. Issa, aktar minnek, għandek għandek problema oħra. Le, dawn nies, daw il-partiti, daw l-istazzjoniet u ma propieta ta' partiti li l-leġizlaw mux biss il-issu li kompetu fiħ li jaxaħġa perversa għall aħħar immaġina, per eżempju, il golden Harvest għada jistembaħ u ħaj l-leġizlaw suq tal-ħobs, jow tal-Audi ħaj l-leġizlaw il suq tal-karotzi. You can't have a competitor legislate and make it fair for the rest of us, you're fucking all of us. Aktar minn jena morfu, enough, whatever, negozju. U għal sma t fu l-podcast jallik għemmu għal-500. U f-moħu jgħajt, ma' jena t l-1. U daw għedin fil-gvern. Jena nistaniħu, il-500, li daw jibdeju għustamna oħra. Jena political mileage u taf li da di Malta hija speċi ta' xi ħaġa li kulħadd jemmen ħafna bija, minn fuq il-klaq. Allura is-suq qed jippervertuh, tliet darbiet qed jippervertuh. Ir-raba ixu hija ksur tal-liġi ta' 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 U inti peress li qed tipperverti s-suq, apparti li daw ilhom ma jdaħlu l-accounts għandna 18-il sena, l-aħħar darba għadna 18-il sena. 18 u 12. Tafx vantaġġ tiħu fissuq meta jiena nħallik liberu ta' mal-daw laffariet, uwa impossibli li xaħat independenti jikompeti l meta tieħdu dawn il-vantagġi kolla. U Wal għallu xieġri, mbatt naħseb li dawn u ma daq stand gbar, għax di natura, il-natura t li u ma u l-iktar narrativi prevalenti fil-pajis, meta fil-verita u ma l-iktar narrativi prevalenti fil-pajis. Minħabba, L-Uzur paw il-sistemi tal-komunikazzjoni kolla, kif jamel Putin fil-Russija, kif jamel Orban fil-Ungarija, kif jamlu il-despoti kolla, l-ewel ħaġa Erdogan fil-Turkija, l-ewel ħaġa li jahdfu l-istat. So, meħ, jt-solali bil-bilt FUCK, ID. Jena naprezza dak il-li tajt

U ma li xejn issa, kif il-partiti politiċi jekkem il-darba ma mandiġ dubjaħa taqbi la t li għu, li li mħuġovja ma motivar, jekk il-partiti politiċi għallura, irridu jwaslu l-messagġ. Għandu mm -hmm. jkunem sistema, għaxek il-li t-tidli, partit politiku, kif jew meta

ġej mill qasam possibilment u n-istanifem. Imma għalix il-televisions u il-radio. Imma bħat fuq il ġurnali ma jidr li li mandek xoġġazzjoni. l fuq l internet l-għalix, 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 għalix l għax it television huwa by far l-ikbar medium Salum. lum Uċertu U Imma intuża tu foster this false narrative li kontet nitkellem dwar li dal-partijt, dal-pajis, huwa maqsum fuq żewġ narrativi prevalenti, aħmar u blu. Fil-fat, ekġana, it's a self-fulfilling prophecy, sawa. Imma dis self-fulfilling prophecy ma' għax mis

speċa mid-deren ta' li fuck it, what's done is done. But can we at least agree, nistaw tal inqas niftiemu, jow naslu għal kompromess, li naqblu li xeba damage sar u għalek. This country is at its fuck everyone's at each other's fucking throat. Ma limitatam it televisions mush at night li enu u pero taħseb li damage tal-petrendu damage f'kuntesta polarita u tribalizmu. U tribalizmu. Illi għawnek jista' jkun li jena ma naqblix miegħek ħafna affarijiet, ċortan, ċorta nitkellmu ċivilment, inno qasta ta' dak il-komportament naħseb għandek f'moħħok. Eżatt, eżatt, eżatt. Primarjament. Eżatt. Ma naħseb anka, anka u nżid ma' dik, anka l-fatt li peress li ma pervertew il-suq ta' televiżjoni ma permettewx narrativi oħra li kellhom bżonn jiżviluppaw li huma counter narratives to partisanship li kellhom bżonn jiżviluppaw milli jiżviluppaw. il counter narrative żemm lokal jom x'in semmejthom l-ewwel il ġurnalist għandu jkun jagħti stampa intera u allura għandu kol jipprezenta semma il-counter narrative jekk li pur, Em um, lokali għamela. No. Dan u għal-istess argument. Tibni u li saf kontest. Kontest iħu. Mux għal istess argument. Le, mela. Jira t-najt. Li il-pajis u għamahku minn zewġ narrativi prevalenti. U so, it's not a mistake, it's by design. Mux għaxaħna bħala, this is the This is He what pisses me off. Għax aħna, da ma jfessirx li aħna bħala ġens, aħna iktar tribalisti minn min ġensijiet oħrajn, ma jfessirx li aħna bħala ġens, aħna daqsek omja għal-fatti minn ġnus oħrajn, ġensijiet. Mm -hmm. ma jfessirx li aħna bħala ġens aktar proklivita għal-mibeda minn ġnus yeah. oħrajn. Yeah. By design, by design, ikollok il-Karl Stanjon vara fuq il-1 so jew 20 sani lu Karl stanja nafarra fuq in-net. So, li iġġaluk tobot il-min mandux l-istess min politiku tijak. Aktar minnek, aġdawe, ak, u oh, għek għamam bro, blu, bro. I, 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 aktar no. minnek, aktar minnek, minħabba li pervertew is mm. they didn't allow biex u kunem narrativi oħrajn, third, fourth, fifth, sixth narratives, because they fuck the market. Issa, issa fuq il-market nistawna t-kelmu independentement. Semmejt li l-Stanja Navarro li jista' jkun li il konsegwenza da dak li għajtuwa li l-laborist jisir iktar laborist u ikollu riservi. fil-konfront tal-tammi laborist. Issa, viċi versa, viċi versa, mux naqt nsemmi l-dakulli. Jek inti għandek blog u minu, imini

Jesmo ħa l-izzom sekonda. A tixx jesmo ħa men. A tixx no 10. Ma sseħħa l-influwenza qlil. A tixx no a tixx hon osol ħanġġa sten indipendenti, ma jistaqqat, ma jistaqqat. Kapitalisti indipendenti. Tilat partijiet NGO. il kurja ma jistawqat, jikkompetu, ma setawqat jikkompetu f'dawla ħarosh ċ-ċin sena

Problem. no problem. fucking problem. As long as jiena għandi l-istess pjat, l biex nibni l-istess pjattaforma li mandiġ. Għalix mandek? ma. Għax jiena no ma leġizlax issu li minni jiena ma il-bord tal-BA, għax jiena ma biex political, I don't favor with my advertorials. ma nbieħx political favor with my advertorials il-punta ħari huwa l-advertising. Because, il-punta ħari huwa l-advertising, huwa l-advertising, huwa l-fat li jiena niddeċidi xieġi f-suq li jetni kompeti, maħatiħor fiħ. It's untenable. Can we agree that that's fucking untenable? Ma, jek ma, nejdu naqbel miak li it's untenable bħala kun. Bħala, le, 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 isma, isma, isma. Eja nejdu il-li dana veru għati pervert il klankers politiċi jib per der per politici. Oh, yeah. It's not Jena, karstanju l-varri jista eżisti ma jinteressanix. Imma, imma, jistaj eżisti glem, bedding fil jistaj. U l-PNM l-ekvivalenti. U l ma nafx minn jieġi l-ekvivalenti taħħom bħal-issa fuq il-net minn jieġi daħseb. Ma nafx. Amin? U jemmo, paragoni u d Ok, jgħu. Mela, so, jimma interessa li jazistu daw nis, għanzi jena nix li daw nis jazistu. Iba mux fuq television station ta' minn Mux min li jillegis u għallura jipperverti il-pijja tal industria Imma, fuq platform ta' partijit li jillegis. Għalla bibi, jek għanzi jek kar stani ma fara uh, iġi u d-dini. Fuq platform, platform, fu platform, ta' partijit li jillegis la. Tik għandek problema u kol? Għafna. Jivrinti għattajt li l imma <hattil> ma l-kolom, mandu xkolom, okk jews, il-il il-narrative il il tfaqhom. ma jid dwarj mal-anti tal-partit, mal-iena b'iena nadvokant al <laughs> mal-iena nadvokant listat je finanzja l-partiti. So, uh, all right bro, it doesn't matter. They can see it it's happening it's just mal-a uh, so I should bone it at today ul-fat li ntemrik.

ikun hemm xi xorta ta' board independenti mhux kif inhu issa każin by both parties jinkun naħdem fil-PBS meta kien għandna taħt il-Partit Nazzjonalista u l tajet li kienu jipruvaw jissottoponuni għalihom kienu redikoli. Jiena li qed ikun hemm one PBS insibu mezz li namluħ kompletament independenti. Tu, bżoċ partiti, bżoċ entitajiet li l leġizlaw mandom ebda post kompetu fl-istessu li jt jil-leġizlaw. They're perverting the market and it's entirely not tenable. Tri, l-istat għandu, dettali ma nafxie u forsi xidar, ma not nipoċ bil-edon għandu sew, pero l-istat għandu jifinanzja il partiti Il-partiti un-bati jistaw ix l fuq il-TVM, jistaw kollom il-gazzetta taħħom, ma jidon ker, jistaw kollom il-newsports taħħom, ma jidon kollom kull-xorta taħħom, mm -hmm. ma jidon except for, except for, except for, for the, the TV. The, the, the reason being li, it, it makes it impossible, impossible to, to compete. U l-evidenza hija ċara, kemm kem il-television il uh, station independenti kella success anywhere comparable ma daw iż-żewġ stazzjonijiet. Mela il-preokkupazzjoni tiegħek mhijiex il-messaġġ pervertit. Li l-messaġġ pervertit jidher bħal li u huwa l-iktar ħaġa prevalenti because of perverted the market. Ma' jidher ukoll dak l-effett jista' jkun on a platform. Intom li qed tagħmlu qegħdin tagħmlu f'platform fuq platform li mhux television. Ġifiri, jekk kien trid kum tkun pervertit biex nuża jew tagħmel azzjonijiet perversi, qed tagħmilhom tista' tagħmilhom liberu li tagħmilhom hawn u stajt tagħmilhom daqstant jew tista' milhom b'daqstant fuq channel ta' television. Din għandi ma nistax nifhimha u naħseb barra ħafna mbarra li jista' jkun li ma fimtekx biżejjed, imma li issir distinzjoni. Le, le, le. Spiegħa ħek tajjeb ħafna il-razzjonal ma nistax subscribe to. Illi jinkweta ħafna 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 television okkup bħala territorju okkupat minn partit politiku għal raġunijiet li tajt. Li jħet jistajt diskutijom. Pero jimbatu, jiva internet ma mandħi jistess preokkupazzjoni. Meta ta' fili l-internet, il-capturing god sta' internet Il-capturing sta' Il-capturing internet il Il-capturing

البونتا لو تيه كين لنكويت تيه اكو اللي البارتي تيه تريتوريو واش حكموخ انا بروبليما في مهوه النس يك في ده تريتوريو ها اما كيف تيجي تيه للتلفجين متى الانترنت و ده استانت يك كتار بسختو I mean we're في البدو هاتك اتس accumulated effect it's a ما قلو رانا كينا تلك عالك فدان البونت من السر قدي مش سنعملو

Ma Muscat muskat motors, tista t-leġiz la tal-karotzi jek għal għalfej taħseb dik il-ħagġa ma t-ġriġ. Muscat motors ma kandida ruħu għall-elezzjoni u ma zruħx inni, san ramandux miħax fil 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 pożizzjoni il-leġiz l Pero jek Muscat motors jiddeċidi li jgħu rappresentanti id jiddeċidi li jgħu kandida ruħu jgħu zruħ هذول ما تبلاي نجس لا ما شيش بوتسي شو مش هتنفهم ليش هو ليش شو تبقى ليش هو إيه ليك ليش شو إيه أنت تا ياك ليش شو اللي البارتي تي أدين يخدو لدفت عايزينك اللي يستا يكون اللي كي كوم يخدوش البارتي تي يخدو شغط يخلي وادفوت يخدو على شو هو كومبتي

ġurnata t il-bandi fuq il-wan. U ma t fuq il-net, skużani. U ma t maħan bħate fuq il-nazjonalisti. Iġri għalija il-laboristi. Kolla kriminali, kolla mux ta' menja f'dom, kolla. Għalfej kena taħsibom daw l nanti, kena taħsibhom, Għax, il-televizjoni kalla taħseb. Issa, jek dak il wan radio ta' salalih mux mill-grund, dikaw, Ma mitjunin. għandek se problema, ja? Ma yeah. nsibux problema. Sa kem, sa kem, sa kem. Sa kem jiena l-istess <laughs> seta fissu. So.

hawnhekk narrativa differenti mill-aħmar u blu u tnaqqas dan it-tribalizmu nkalla li perverta il kam dialogiku ta' pajjiżna. I u għal fatt li perverti. Mela, id il Id-difikulta, għafaw id hija li għandek jistaj kollok raġun għallura li taħseb dwarra. I li jistaj li il-kejk tal-advertising jow jew ta' sostenibilita' tal media jtjinqasam b-mod muxeku. Dikat għandek

كانت تاع الالوان ما عندكش بروبليم مع نسمو متيونين من فوق اب وما عندكش بروبليم بالفيديوز اللي يكونوا في الانترنت مالا اللي يجي تالو غواليان سا في البرلمان انت كنت بارت منهم جينا كنت بارت, بارت من, من الكوميتا التكنيكو اش آه. كانت الاكسبرتيز فوق اب تياك فوق الاكسبرتيز هي وحده لقالي انا عندي أه PhD في الجامعة الإسرائيلية، U l-kontribut tijaj kien iktar wieħed ta' minn aspet legali u anke kien hemm aspet ukoll ta' statistik ta' ta' tħaddim ta' numri ejna dwek. U allura rridna kontribut tijaj kien anke fl-aspett kif mhux waħda kif il-matematikament il providiment legali jistgħu jirrekonċiljaw kien il-mandat il politiku kien ċar, illi inti t-prova tam timmira biex ikun hemm 40% ta', ta rappresentanza tal ta sess lanqas rappreżentat, mm -hmm. sallum dejjem kienu nisa, sallum mm -hmm. fil-parlament. Fil U allura kont wieħed minn numru ta', ta esponenti oħrajn fil-kumitat fejn id-diskutejna kif dan jista' jseħħ mingħajr ma nikkompromettu s-sistema politika ċew is-sistema proporzjonali li għandna lum ġifiri kif se taħdem u li inta jibqa' kollox kif inhu, ġifri jitilgħu l-ewwel set ta' politiċi kif jiġri jiġri llum. Imbagħad tara min huwa l-iktar sess li huwa lan as rappreżentat jista' jkun il-mara, jista' jkun ir-raġel, ejna tkun il-mara, ejna tkun il-mara

ripeskaċ ta' dawk li huma tas-sess tan as rappreżentattiv fejn ngħidu tan-nisa. L-aktar li jġibu voti b'mod bħala ratio wise. Ġifri tara kif bħala voti tagħmel division by by il-kwota tara l-percentage kemm hu min jiġib iktar percentages imbagħad you wed. U inti jekk t tnejn fuq naħa t tnejn fuq oħra. Ġifri mhux biex tġib il-percent biex toqrob il-40%.

Għem problemi matematiċi għal għamet. You won't talk disaster, Matematiċi, għabel ma nibħedġiri. Tistabxi mod t izbilanċa Le, ma t-istax. Ma t-istax. Ma t le, Ma Pero sekonda wahda, seconda wahda. Jek un batni ġu għalli xo tal-kabdejna najdu l-ewel tal-kostituzjoni, mux kostituzjoni. Li bdejna najdu speshta jiena xtaqt li minn jil-leġis jentiħ autorita finita, un tiħ autorita infinita. Issa daw it-nejn minn nis li jiena għallaħat minna u mal-leġijom, kull ma l-leġijom jiena ija dil-mekka bicċan ġenerija politika li l-ħnimtu jentom jien ma il-ditfajla ħadd ma fil fat Jew ċome numru vera żgħir ma il daw l-erba' numru vera żgħir xtaq u daw l-erba' nisa jkunu parti b'ismu. Mesa fdaq waħda dawt jiddu deċiżjonijiet vera importanti għalija. Inti temmen bis-sovranità tal-poplu. Jo, għan mek għax the two things don't equate. Waj, għalix. Inti taħna diġa għanna sistema taħna diġa għanna sistema. jekk ma nafxek inti x ma' ma' numri, fejn inti kollok politician li ġib 2600 first count votes. Pero ma' jirnax li x titla jaw jitla, un bat ikollok xaħat li ġib. Ġili u Zgur, nkollu. Xaħat li ġib l għak 200 votes, un bat jitla bil-by election. Iri xieġri, it's the system. L-importanti, l-importanti huwa, u għawnek, fejn fejn jina you know, uh, quite adamant illi il-numri illi dawk li jitilaw il percenta ħali il-percentaċ ħali li semmejt li jġri 2600 votes seems like an insane amount of 2600 u ma telawx u mbatt kellna nis 300, 400 u talaw Isn't that evidence il-by-election f'leġislatura. legislatura

Ollura, flouki, fil net, 400, 500, u għallura la xaħat floki illi fil-bidunet ġab 400-500 u meta u jirret kienim ment Mentri xaħat li ġab 2000 vot u baqam dendel, ħat maċeda, dak il-distret. U <mum> għallura għandek dawn il-għajan yani id-għek, anomaliji numeriċi jek għan sejħuna mek. Pero bajend larġi s sistema ta' għana tirrifletti il rida tal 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 kellna sistema per sistema perversa fej kellek il-Partit Laburista ma kellux il-maġġoranza tal-voti u għverna. Mm -hmm. fl-87 irranġajnija għalix għalmenu għalmenu inti min iġib il-maġġoranza tal-voti għalmenu menu u t u t vot u t MP1 pero xorta ma baħiċ e proporzjonali, unbatkenna um mekkanizmi korrettivi uħrajn um, wara il-Labor ill Party spiċċa mil-gvern mil, fin 1998, għalix il-Labor Party kien użjet iżjed MPs meta għiħat jik paraguna l-lamon ta' voti li ġab fin 1996, pero kellu MP wieħed zejjet u krolla u krolla dak il-gvern dak -dak ullum uh, l-lum għanna sistema, uh, fejn inti għandek għalmenu il-numru il il ta', ta, ta MPs li jitlaw mal l count, li jitlaw ma l-ewel count, jirrifletti eżattament il, il, il percentage kwa numri li kun uh, otjena fl fil-meta inti inaddu l-voti b-mod globali. <global> <global> Issa tini ħaġa. اللي يا مربوطه ما سان سيت كلوس وكل مش على دي يعني <applause> اللي دي <applause> اللي <ديها تصفيق> اللي يا يا 20 years اللي دي اللي دي اللي السيركوازي <applause> اللي السيركوازي حاجه ناتورالي <applause> اللي انت المراه تتخير تكون موتيفاتا بيش تكنديداروها السايل فات اللي اللي كموت للهايرو على المارا اللي تكنديداروها كانت بالبرفيرت دوك ديمقراطيه ما نحسبش اللي هو بيرفيرت الديمقراطية انا جنايت قال ليش في الاخر من الاخر انت سي كولك البرسنتاج تاع اسبوننتي تاع البارتيتي اللي حيكونوا ولا في البرلمان سي ريفليكت داك اللي فوتاو الناس انا ما نحسبش ما نحسب سوري ما نحسبش الا ليش كوريجينيا كان ديز بالو يستاي كونيم راجل اللي جاب الفوت mara li ġabet 50 vot u l-mara li ġabet 50 vot titla l-parlament u l-raġel li ġab il-vot ma jitlax. Etnajtsew. Mela, f'termini jistajkun li jinti, jista' jistajkun, f'termini ta' diskriminazzjoni, jek se jħol la' sese jħol la' jek li għandek punt u ma' niskludix li ħajkun hemm xaħat għata pitada u jitċalinġa l-Istat, l-Republika ta' Malta, fuq dan li għattajt pero li ju daqstand veru u kollu. Li meta wieħed se jieħu dejjem tenut li tilgħu żewġ partiti fil-Parlament. Fil, fil meta wieħed jara kemm rappresentanti tal-PN rappresentanti tal-Labor Party, percentage wise ħaj l-vot globali. Mm. Almenu dik żgur mhix perversjoni. Dik. Sa, in so far as is concerned, l-argument li jibqa' però li naħseb li ħajkun min

Kem, ma jista jisbaċa minna d-dajn. Kem, s-sanajt lek. Għendra għandim s Għalfejn, għallura issa bej r-ġilun Għalfejn, ma namlux l-istess mekanizmu skont l-orientazzjoni sessuali, skont il-reġjon, skont ħafna parametri uħra. ċirb i. Għax ma nibqaw sejrin bi għadin għallura. Feħan jifqu. Issa jinnistan għajlek għax mimx rappresentanza ta' nis bl-istess orientazzjoni sessuali tijal, bl-istess religjon. It's a very valid argument, ġifri għal-ċintiri, il-differenzi ma jizitsux biss f-termini biologiċi, jow orientazzjoni sessuali, le, it is a good academic point. Ġifri, inti tħossi. Le, le, mux għetni tħossi għal-nam skont il-religjon, skont

بالبايس هاي مور ما ناسي ما ناسي شي شي بيسالك ما مور تحسب لي مور ما ناسي اللي, اللي تحسب ليه لا ليش كولتورالمنت ما ما ناسيش اللي أن خصها يكون عندك السيها اللي مور ما مرنا في الاول بين بين الجيع نريم نلعبوا برا Taħseb, taħseb li mwana. Jiena problema tijaj li Ma nidiġ dubju Li jiena li jiena tlek isma Em perverzjoni fil-proċess demokratiku Għax xan imponu nis li ħajiet fil-parlament Min ma jkunu votaw l risposta tiegħek, ti risposta tijak kienet Ima kienem diġa perverzjoni uħrata

M-le, m-le, Iktar, we're undermining, iktar mill we're undermining the democratic process. What is, what is, liwa milesik, liwa labda, labda say, say li u għamu iċek, li ju ma jistaqati kontesta, għalmen l-lumus, ma laħsibx li zgur lebda, lebda xassipja u politiċin sejmur l-lura, u għu għalli il-personi għaletti jir-reprezentaw il, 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 -il, il, par -il partit skont il-percentage globali ta' voti. Dik hija ċaġa assoluta li mm -hmm. you can't play around with. Issa mm -hmm. xiġri um, at the lower layers, includes din il- din il- uh, din xar, eh, uh, proposta. l -ma proposta, l-ma proposta l-num liġi. Mm -hmm. Again, it won't disrupt the... il-fat li jekk il-Labor Party ħagġib 60% sej kollu għammont ta' MPC riflettu dak il-60% u il-PN sej kollu għammont ta', ta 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 il votant li nistie nati il jet biex shaħat il biex bish-shaħat id-direzzjoni tal-paejis nati tajtul ir-raġel intajt il-vot il-fedux l-raġel però min kien u wel frohara extra speċjalment spiċċajna allegrit an na ena bish li ma bbuta'in ilux u din isba partikolarment problematika għan il għax aħdal pajjiż ma jivvutax b-mod ġviri din immaġna li tafa. Ġviri, meta il-partiti il il jikkandidaw e il-nisa, ġviri, mm -hmm. il-partiti il ġenerment, jow mu ġeneralment, jo somma, l-axħar elezzjoni kandidaw 20% nisa u 80% rġil, presso poko. Eleġew 20% nisa, 80% rġil, presso poko. Ġviri, li kunem on-offer l-elettorat, jivvota għalih in that those proportions. Tantu ek, tantu ek, li meta din il-ħaġa, e, meta nġu għal-elezzjoni tal-MPs, anzi, l-iktar kandidati li morru tajjeb u ma nisa, u hemm raġuni, għem raġuni għalija għalfi, għax aħna bħala l-aktar nisa kompetenti. Bħala l-aktar, mux nisa, sorry, l-aktar nis kompetenti, insertaw li kienu nisa, u iva. għallura biħġarna nivvutaw. Imma, all things being equal, meta jistajkun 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 għalmenu għed fejżoli għandat kun iżjed faċli, illi aktar nisa illi u ma konxi tal-fat li għandu li ta' dal mekkanizmu għed fejżoli jista' jkun li aktar nisa sejers u biex jikkandidawruħom. Jista' jkun, mm. I don't know the numbers, ġviri, ma nafx l-lista ħarja tal il-partiti, ma mandiġ ideja. Pero jistajkun. Zgur li ma kienx xem iġviri rub. Zgur li ma kienx xem motiħor li nħajru minn dan. Kik u tripla jmel pagi nista nissigurak illi kienu jġu ħafni ktar nisa. Ta' sekkul ma kienna namlu nittriplika u l-pagi. Jistajkun li dik kienet soluzjoni. Ħafna ktar sempliċi. iktar li ktar trawim fil-ranks tal-partiti. Isma, għaxinna naqra d-dimu Ma ovvjament, evidentament. Il-Liber Parti għamel, għamel. Il-proċess tal l eccetera, U naħseb, naħseb kellom rizultati. Mela, xkien l-inċentif biex tilqa l-istadina ti għaj biex tiġi fuq il-podcast? Nelli jena, nerġa, jena għetta, jena naħseb, jimma konċi naf minn inti, fil-sens, zonket minn unkta. Muxet, jena, ma, ma, lafim molta, inċertajtek, ftit. Għax dawn il-podcast uh, il-ċismu uh, tijak il-bux il... tijak il videos tal fin molta l-ċi raġuni ma jitilaw xmala jiran menu fil-sistema fil tijaj minix IT friend li hafna jen pero bdejt ninsegwi dan il- bdejt uh, um, ninsegwi dan il, il- podcast on YouTube u smajtek sejt mamin kna xseb kina mxie

ma tazomx fi triq. U għem raġunja li xin naqra ħafna deċizjoni tal-orti kull jum l u għadar minn armatrit, d-dajk become part of your language. Jista kolli u t-jajd domma daj prova badan mi. U għin pero, bil-differenza, il l-mod kif nuża l-klim jien li xikultanti kum ftit għal-ħafna nis kum naqra int Intej tejt l-istess klim, pero xorta u għadar xie ma biex, you didn't come across as pompous. And you don't. Very perception. Very jinti tools that have not claim liwa ma intuzax jen barra. Say ma nafxek tuzax as it's part of your normal narrative. Għandi għandi relazzjoni għandi relazzjoni fina u profonda ħafna ma l-lingua li Ma s-sib n-nisal taħħa fil-fatlina kelli problemi ta' mentali, kelli problemi mentali u rritna artikola il-problemi mentali li kelli mi għanessi ġviret najdu alkoholizmu din xorta. Ma kif rinna xilak, il-grasp tal-lingua tiħak u xaġa? Għax rritna artikola sew, imma rajt ħafna, xaġa rajt. Għax rritna sew, imma أه بالمالتي ام اف تي تاع اللي يعجبوني في اليكس فيلاجيرا نمبر 1 يمكن مي او الفريد سانت ام أه ما تمشي مانويل مسعود أل <applause> الباز Giusestanio, ma nafx għax rajx ċentri stessa ċimma. il punt li daw għanis li għandhom penna u ma jessat naqra l-Fransa Mood, per eżempju, Samuraj. Ġifiri, ħafna ħassiba għal-żmien kienu ċellogin le fil-fil-punt. Ekku, ekku, ekku. Pero, pero, sajt naqra fil-li li what you portray, mux dak li nisimaw il-solt. Ġifiri, nisma nice radio, un-segwi televizjoni, un-segwi un-naqra editoriali. Pero il-mod kif, kif tar, dejt artikola, ġifiri, u meta, muxet, il-background il, huwa teatru, le? Muxet, Il-background tijak huwa berra' isu fil triq fil hip hop, something, Something happened along the way. Fit cinema, issa. Eh, something, something happened along the way, u, naħseb illi eh, kim manifestazzjoni ta', ta intelligenza mux xasoltu. U dikna prezzan. Iġifiri fil-mori b'dew jibatu l-anki TikToks fej b'dejt nis-semajn, ovvijament kont nkun nafbjom, għax kontin għara nara b'dew jibatu għom l-studenti u U għal xina na rom, iġifiri il-ma' I dont miss on l-ebda Spotify u anke YouTube. U rritnejt li d-dwej u il-mod kif tartikola l-ħsib, anke għal ċikultan titlifa, u forsi tuża klim fil-li. Ma jgħu, you sway, anke fil-lingwa, pero rri have to sej li għadni ma rajċej ta' din xorta minn nista' jinnistan apprezza your background, ġviri l-papatijak għandu sfont u naħseb ħallampat, ħallampat fuq, kem memx dubju li għabni dem kolt, jistakun li forsi il-messagġ kollu very very strong message per rompati wassal il messaċ ta' l mod li nisma u għallur għallu rompati tuħloq dik naqra konfuzjoni però em em element ta' taħsib. ta' xsib ta' il issa issa u naħseb xali jem muħrajn it's a new concept u xtaħt kumparta ċipi fiħi ġviri xi kelli stedinni xaħat maħseb kenet jow maħseb kenet batli il-bon enti Kenet ma konċ nafu, u perron nistanajt mill linkedin data u għaxħat. Għandkom talent straordinari, u ġivri naprezza kem għaw li forsi ma konċ naf daqstant fil-vicin u għaw talent f'dan f'dan il-pajis. jena nifma u ġil-rajt il pozizjonieti xi xikultant u ma m'iex konformi ma' dak li dejjem għalmenu, ma' dak li inti tipprofessa, xi kultant naħseb taqt ta' ta' malajra dritt, jivri juriġ conclusions, mux bħi farsa kunu konklużjoni d pero minix jurri tajt li dak il-persuna pum, rema l-evidenza. Potenzialment l-evidenza. Ġifri, għem naħseb, naħseb, ma' dazzju, daku għajnt, u daku l Napprezza u ħafna u koll li ġiru bertax ma kenda lebda ċertezza. Li fil-fat konsati ġiġi. Kien hemm darbtejt li ta' 4 u 6 li xbidni l-una Jena l-uniku oġġet forsi li nistan izvela, li kell kondizjoni, jek għamilt kondizjoni ma kenet li għal producer u għet li jena dejjem rajt daw il-programmi u il-host tijak dejjem tajab jow izom klima li li kollu minni kollu u klima, klima, ċivili immens. Et nisper ma kux l l-wihet il-li I dizrapt that um, Tradition. The trend. trend Ma trend. għansi, Ma għansi, l-kontra Mela, għansi, dual għansi, għansi, li għansi, li l-san għansi, lil San għansi, għansi, għansi,

Fejn nisma jobbudu xil xulxin? Meta tħares l-għura biex nt l-aktar gburi? Naxseb li Nesċili, nesċili, sens naħs, nipublika ktib li kontili biex nipublika, se juħroċ, as we speak, ġivri jett nipublika, ġivri diġajt għal-bih, li huwa ktib li jirriflet il pozizjoni tijaj tal-PhD li huma Selected Principles of Maltese Planning Law. Għivill dan u għaktib li konti li naħseb dwaru snin, u 20 years propju għu was għu din il għu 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 l- għu it was published. għu hmm. tal ta' unni bieqam lu bieċa xoħl tajba ħafna, ġifiri l-na naħdmu over the last 8 months biex tal-moni jintom bħala setting u bat finalment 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 u għu maħruċ nistanna l-studenti fuq ċin l-aktar ħaġa li tinkwetaħt? Għasab il mibeda Il-mibeda, xorra, Il-mibeda, jina li l-aktar ħaġa li d-dajja, jgħal-mibeda, li x-memx Miex l-ok, nistamar għamil ma għalix għandi, għandi, għandi nobodok, beda, mbeda, bladumju. Xħat mijak bil-podcast tal-lum? E naħseb ħat kristallizzajt l tajba li kelli dwarek. Jiviri, ma kellix, jiviri, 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 Eh no ma dikir realtà, però lo mi confermate, li li tablha. Bniedem li مش fabli u o simpatico, l'altra protezione edves, diveri e le mo sa se scuola. Eh, bniedem, bniedem fabli, u intelligenti artikolat u o no surprise to me. Diveri stajt, stajt net de dan